biex tkunu tista'
tant għajmu kontroversja. Kodba li sensiru nafu xil-huma u se jkollna diskussjoni. Se jkollna wkoll stejjer ta' nies li qegħdin. U kol fil-bidu se jkollha l-Ministru Elena Dalli għaliex meta minna l-programm wara l-programm tal-Burka inqalaw żviluppi interessanti li se niddiskutuhom illum se jkollna ma'
bżonn li nagħmlu l-liġi aktar ċara, dik hija li qegħdin niddiskutu nagħmlu aktar ċara. Però ovvjament se joħorġu regolamenti għall-pulizija biex jifmu x'għandhom jagħmlu. Ma x'għandhom jagħmlu b'mod ċar, mhux se tħallu li din il-persuna tkun bil-burka. Sewwa, mhux bil-burka biss. Le ma fuq il-burka ma tistax toħroġ bl-iskora frasek, bil-borza. Imma bil-burka mhux se tħallu għal din il-mara Maltija. Ma tistax tidher fil-pubbliku b'wiċċek mistub. Ministru, jiena nixtieq ngħidlek hawn taf li għadta kemm il-darba pubblikament sentej, ma nafx kemm ilek Ministru, ħadd ħafna deċiżjonijiet biex tagħti libertajiet il ħafna nies. U ngħidlek proset għax kienu koraġġużi u mhux bejjem popolari. Però, issa dil-biċċa ċaxfulek, dil-biċċa mhux se jċaxfuli, żgur. Però, li vedlet li ftejdu intom, ħallu n-nies jgħixu jaħas, ma nindaħlulhomx. Ma kif daqqa waħda sa se tindaħal il-di? Iwa paċenzja lil di. Ġej sa tibda tiddaħal lin-nies. Il-libertà li jiena nilbes li rrid tispiċċa fejn il-ħtieġa tiegħek illi tkun taf minnu miexi fi triq, minnu ħdejk, minnu bil-qeda ħdejk, minn ġi kelmek, inti għandu jkollok dak id-dritt ukoll. Jekk jiena nagħti wiċċek, inkun qed noħodlok dak id-dritt. Jiġifieri inti qed tgħid li inti għandek Issa din il-mara, din il-Maltija din inti jekk mhux se tħalliha toħroġ, bil-prinċipju ma toħroġ din mingħajr burka, se talaqgħu issakkar għad-dar, ma nafx taf. Veru xejn. Mela, żgur li jekk se tagħmel. Għax ir-reliġjon. Saqsi lilha ħatara kux. Ir-reliġjon ma tgħidx. Ħa ngħidlek jien għadni kemm kont barra minn Malta. U kont qed niddiskuti ma' nies Musulmani din il-kwestjoni. L-ewwel ħaġa li qaluli dawn li qegħdin jitkellmu b'dan il-mod li ma jistgħux joħorġu, qaluli jaqgħu konvert. Assumu jinqala xi ħaġa x'imkien, xi serqa, ġo xi ħaġa tajba li minn għalina hemm sitta u fil-faddinija l-istess. Wiċċa mikxuf. Imma inti għax tritek inti. Mhux għax irrid. Għaw ħafna Musulmani. Għaw ħafna. L-amnesty
kintom l-ekwivalenti kemm għandna budget f'Malta aħna id-doppju. U dawn użaw il-flus, parti minnhom żgħira biex jibnu skejjel u moskejas, etc. U parti oħra biex, pereżempju, provaw joqtlu r-re ta' Saudi Arabia. Ħallsu lil wieħed estremist biex joqtol Geradu Prinċep, l-Abdullah. Ridu jagħmlu bomba New York ma' wieħed mill-skyscrapers, qabduhom ukoll. Mhux jiena qed ngħidha din, ammettew issa mindu waqa' Gaddafi, ammettew illi huma kienu qed jiffinanzjaw it-terrorizmu. Allura di l-kwistjoni tal-burka mhux vera kwistjoni tal-burka. Di kwistjoni għax jiena setat kienet soru. Ngħidilha sor ma tistax tagħti wiċċek fis-soċjetà tagħna. Ma tistax. La jien, la int, ħadd ma jista' jagħti wiċċu. Speċjalment fiċ-ċirkostanzi li qed ngħixu bħalissa. Jiġifieri li inti tgħidli illi tkun membru ta' di s-soċjetà. Hemm 250 membri f'di il-WICS li hija Libja WICS u daw it-250 ferat. Imma dina, jiena ma nistax ngħidilkom illi kienet, imma kienet qiegħda titkellem tirrappreżenta lil din l-assoċjazzjoni. Mela, il-WICS ilha preżenti Malta minn meta inti kont mal-partit tiegħek fil-gvern u qatt ma kellkom problemi magħha. Qatt ma għamlet attakk terroristiku Malta u l-akkużi u l-assoċjazzjoni li inti tagħmel issa. Stajt għamiltom meta kellek il-poter u ma għamiltomx. Dan issa ħarġu mindu waqa' Gaddafi. Konna nafu. Inti kont taf, jien ma kontx naf. Jien ma kontx naf Dak qed tgħidu inti taf. Ismani, jiena minix membru imħallas jew b'xi mod membru Però kont qiegħda anke f'konferenza. Jiena nattendi l-moskeja li bis-saħħa tal-WICS għandna. U kont qiegħda f'konferenza tirrappreżenta lilhom. Jidher li kellhom assoċjazzjoni mat terroristi, eċetera. Kull min. Taf jew ma tafx issa funzjona fil-Libja. Kull min kien b'xi mod jiffunzjona at a government level, at an administrative level fil-Libja fi żmien Gaddafi, kellu b'xi mod it-tpinġija ta' Gaddafi fuqu. Mhux għax kien lest jagħmel il-ħażen, imma għax l-istampa ta' Gaddafi kienet fuq il-Libjani kollha. Kienu jiġu ħatja, jiġu akkużati bil-ħażen ta' Gaddafi il-Libjani kollha. Għada sissa u dak huwa razziżmu huwa preġudizzju. Ma tistax tgħid in-nies li jawwaw jaħdmu fil-moskeja tagħna huma ħatja ta' xi ħaġa li Gaddafi ordna jew Gaddafi jagħmel. Fis-Saudi, fl-Amerika, fi Franza, semmi fejn trid. Jekk trid takkuża l-individwu bi provi. Aħna provi dawna sabuhom ħatja. Mhux lilha sabu ħatja. Tista' tkun f'assoċjazzjoni. Jekk sabu ħatja lil nies individwali semmi l-isem. Ma semmix organizzazzjoni li l-iskop tagħha mhuwiex dak. U ma takkużax hekk. Issa, nistgħu naqbdu fuq l-or. Mhix akkuża, stabu ħatja. Il-burka, Frank, il-burka. Għaliex qed iddejqek hekk quddiemek. Mhux il-burka, jiena. Hija min jagħti wiċċu, issa tagħti wiċċa terror. L-ewwel nett saret kawża jiena mhux Malta, ġiet ibbenjata minn Franza, minn Belġju, minn Netherlands. Minn section kbira ta' Ċina, mis-Sirja, mit-Turkija, minn ħafna pajjiżi Mużulmani. Ħafna pajjiżi Musulmani li Malta normalment takkuża bi violazzjoni ta' drittijiet umani. Issa, interessanti. Issa ġara, drittijiet umani fit-Turkija, drittijiet umani fit-Turkija, fis-Saudi, fl-Eġittu, fejn ibbenjata, id-drittijiet umani mhumiex mill-aqwa. Ok, mela, kompli. Jiena mhix qed naħbi wiċċi sewwa ġifieri. Issa. Li tafni. Issa, kien hemm kawża. Aħna f'dal pajjiż nimxu skont il-liġijiet. Mela kien hemm kawża fi Franza. U ntilfet. Sar appell u ntilef. Marru l-qorti tal-Human Rights, European Court of Human Rights. U qalula, di mhux qed jgħidu għax hija burka, inti tagħti wiċċek kif biex trid ma tistax f'dan il-pajjiż. U mkien fl-Ewropa, il-kawża intilfet. Voldiri, ma tistax tagħti wiċċek u m'hemmx appell għax dak kien il-final decision. Il-Human Rights Watch u l-NGO soħra li jitkellmu fuq human rights u huma ta' awtorità fuq human rights
kollha kundannaw id-deċiżjoni ta' Franza, tal-Belgium, ta' Holland. U tal-European U Court. tal-partijiet tal-Ġermanja li Anka l-European Court. Il-European Court mhux tal-li Il-European Court iddeċidiet li ma tistax tilbis għal-burka. U l-European Court kella nies minn fosta. Jew sa tobdi anka liġi, jew ma tobdijiex. Anka Chief Secretary It's up to you. tal-European Court of Human Rights ikkundanna dik id-deċiżjoni u qal u għandħil fil-personal li missu qatt ma ġara. Ek qal u Hemm akkwotat. deċiżjoni finali u dik il-liġi Imma, tal-pajjiż. għadni ma fimx. Jiena naf illi jien għandi dritt bil-liġijiet umani, bħal mandu dritt kulħadd. Bħal mandu dritt X'id-dritt? kull min Tatti jasal wiċċek? Malta. Tatti Le, wiċċek? sekonda. Li jiena niprattika r-reliġjon tiegħi. Iva. Li jiena nitkellem fuq ir-reliġjon tiegħi. Mhux fuq hekk qed nitkellmu. Okay. Għandekx dritt tatti wiċċek fil-pubbliku. U għandi dritt- M'għandekx dritt tatti U għandi wiċċek dritt fil-pubbliku. għall-autonomità li niddeċidi jien. M'għandekx tatti wiċċek Okay. fil-pubbliku. La jekk inti musulmana, la jekk inti soru tal-Knisja Kattolika, Okay. la jekk inti taoista, la jekk inċint ma tistax tatti wiċċek fil-pubbliku. Ok, mela. Ok, tu rispondi? Ħanejdlek. Hija finali, tista' mhux li li tirrispondi, ma tistax tatti. Vera, sfortunatament, Kollok ħadu dobdi deċiżjoni, ħadu deċiżjoni, għamluha finali, avolja u gvern li jgħid li jieħu jagħmel diskussjoni pubblika ma' nies interessati u ma saritx dik id-diskussjoni, għamlu d-deċiżjoni, avolja l-Attorney General ta' Malta, l-Ombudsman, għalilhom u spjegalhom illi le dik hija reliġjon ma tidħolx fil-criminal law, ma tidħolx Mhijiex il-qorti reliġjon. kriminali, ma Mhijiex tiġix reliġjon. tista' tikkundanna Ir-reliġjon xi ħaġa ta' tiegħek, reliġjon. ir-reliġjon tiegħek għax inti Ir-reliġjon tiegħi. Frank, u ta' ħafna taħseb li Musulmani se jkun hemm ħafna nies arrestati illum u għada, motti wiċċhom bil-Halloween per eżempju, taħseb u għajdilhom in-nies. Għandhom jarrestawhom. ħanajdlek. Għajdilhom issa, ma tistax Twaqqax diskussjoni għal-ridikolu. Le, qed jagħtu wiċċhom. Aħiex għal-ridikolu Qed jagħtu wiċċhom jew le. All right? Ija, qed jagħtu Bħalissa waħda, qed jippruvaw ifittxuha li qiegħda tipprova tixbor, reklutaġġ ta' nies fuq l-internet u l-MI5 qegħdin jiġru warajha u libsa l-burka. Well. All right? Tajjeb? Aw Malta min irid jagħmel attentat kriminali ma nasibx ħejlbes bħali l-ewwel għax l-ewwel ħaġa li tmur għajnejk fuq waħda libsa stramp, mhux waħda libsa normali. Jekk xi ħadd irid jagħmel att kriminali kif inti qed tassoċjani ma' dil waħda. Jiena ma nafx. Kellu li inti ma tifhimx li vera inti meta xi ħadd tkun għaddejja u ma nafx min int jista' jkun li tkun vera kriminali jew tista' tkun taħt dik il-burk hemm xi ħadd illi beżza jew li jagħmel kriminalità. Ok, jiena bħala il-każ ta' kif tkellmet is-Sinjura Dalli fuq security threat meta ħarġet l-ewwel darba din l-issue, nifhem li jista' jkun hemm suspett għax minix qed nikxef l-iktar ħaġa li turi minn inti il-wiċċ. Imma nistgħu għall-argument nirranġaw il-liġi, nirranġaw is-sistema biex jiena nkun reġistrata. Iva, għal xiex le? Għal xiex le? Aħna nakkomodaw il-minoranzi fil-pajjiż tagħna, aħna rridu. Inti qiegħda f'dal-pajjiż. integration. Għadek kemm ktib titra tajt kemm aħna ipokriti aħna l-Maltin. Le, jimmeċċe. Ekkat li aħna ipokriti min Hija irid imur jaqra. ipokrizija. Fittex, ipokrizija li ma nħallukx toqgħod hekk bil-burka. Le, All right? ipokrizija li tattakka. Fit-2004 f'Jannar inti ktibt u għat l-nisa tagħna tal-West u l-Maltin għax iżommu wiċċhom mikxufin. Taf xattilhom int? Taf xaltilhom? Fit-2000. Unpaid prostitutes. Fitxuha fil-Times, A Muslim's rights. A Muslim's rights illi tajjarna l-nisa tagħna huma unpaid prostitutes. Għaliex? Għax jikxfu wiċċhom. U allura l-irġiel jistgħu jħarsu lejhom u nqogħdu ngawduhom. U mhux qed inħallsuhom tal-qed ingawduhom. Ara kif tħares lejn in-nisa Maltin. Is-Sinjur qed jakkuża bla-doċċ u għadu. Qed tgħid li mhux inti ktibta li littra ġifieri. Ma niftakarix. Mhux inti ktibta li Tista' littra. tfakkarni ġibta litra. 2004 Jannar, hekk jogħġbok provasiva fuq l-internet. Okay, mela. All right? Mela. Carol Gatt, Muslims Right, u siba fit-Times, January 2004. Konkludu, għajja, Kuxiex ħan nirrispondi li mwafda. Xkur li ma tistax tirrispondi għax vera. Inti tista' tistaħba sa ċertu pont. Imma mbagħad meta nikxfuk qed tinkixef. Ok, mela.
Wiċċek ma nistgħux Kif nikxfu. taħseb, u għat jgħidlek li inti għed li kif taħseb fuq in-nisa illi jikxfu wiċċhom. Qed tajt li mhux vera, Ok. tek int? Le, Qed tajt li mhux vera? Ħanajdlek. Iġifieri inti qed tiġi hawn Ok, fuq it-television, ok, ok. qed tatti wiċċek u tibqa' tikdeb. Taf Ok, xit ngħid. mela, Taf ok. xit ngħid. Mek qed tajt? Ok, mela. Jien qed Ejja, nikkalma, ok, ejja, ngħidlek nikkalma. fil-2004 inti ktibt u Ok. għajjart in-nisa Maltin illi huma paid prostitutes. Issa jekk trid għamil dikjarazzjoni. Għamil dikjarazzjoni, Ok, għajt li mhux ok. vera. Ok. Inti qed takkużani u qed Eh, waqqa l-onor ngħidlek hekk, tiegħi. tista' Tija, tagħmel ok, il-livell. jimporta, U naħseb jimporta. illi- Jimporta sa tija ċans, ok, irrispondi. Naħsibha. Kera, ora, kera. Aħsibha kemm trid għax nirbaħulek ble no xtix. Ok, tajjeb. Nista' nitkellem Kera, issa. kera, kera. Mela, Jimporta, kompli, kera, kera. għadni qatt ma waqaft u d-dimmara u għajjarta. Ktibta fil-gazzetta. Jimporta sa. Alright, forsi qed tapplika Fil-gazzetta. dak li qed jiena b'mod ħażin, bħalma qed tgħid illi jiena għajjart il-Maltin ipokriti meta dak l-artiklu. Assolutament ma kienet jgħajjar il-ħadd. Kienet jgħid. Frank, Frank. Kontra Jiena. Maltin. Jimporta, Frank. Għattinna l-divorzju Ok, u ok. anka l-omosessualità. Imma- Għalix in-nisa tagħna jikxfu wiċċhom. Vera, wicċa motti, ma rridu ntuwa ċans titkellem. Jew għas titkellem ma tista. Tija ċans, mela. Mux tal-li tajni Ok. inti l-lum fil-gazzetta laqas tista' tikteb Ok. u ismek. Ok, Pseudonimu? jimporta. Ok, mela, kero. Ismani, jiena Ok. Inti għat li n-nis ipokriti, xkont se tajt? jiena għandi valuri. U anka ħna l-valuri, U Ok, għandek il-valuri. ok. Iva. Iva. Ma nix Inti għandek ngħidlek li m'għandix il-valuri. valuri, għandek il-valur li tajjar il-mara ma wkoll. Min, inti? Inti qed tajjar lili. Jenna, imma skużi. Alright, ta' sekonda waħda. Skużi. Ora, jien qed għasen daw ngħid, nikkonkludu, Issa ejja. ġifri qed tilab il-karta tal-vittma. Ok. Mela xed tagħmel? Mela xed tagħmel? Bil-mod, Qed nistenna li kolli ħin nitkellem u nipro. Għandek il-gazzetti kollha ħin kollu tiktab u Ok, mela, mela. Il-ħin kollu tikteb mela, kollu. jimporta- Minix ngħidlek b'dak li ktibt inti, għax kieku għandi ħafna iktar biex ngħid. Eh, Vera? x'inhi? Minix ġejta, ma ġejċaw biex nitajjar. Ġejta wek, Qed tittajjar fil-gazzetti. ħanispjegalek. Għax Jimporta? fil-gazzetti. Frank, jimporta tija ċans Ħanispjegalek. issa. Jiena ktibt dak l-artiklu qraw ħafna nies. Ħadd ma qalli li qed nakkuża l-Maltin kollha b'ipokrizija. le. Inti l-ewwel wieħed li qed tinterpreta hekk. Il-tajtel huwa hypocrisy. Kero, inti l-aħseb importa. Ok, nista' tagħti Eżatt, ġajjin. of banning the burqa, not of the Maltese population. Murik mus-Saudi Arabia ħanaraw x'jagħmlulek. Toħġ takkużani bin-nuqqas ta' drittijiet li jeżistu f'pajjiżi oħra, jien għandi Imma dritt ħaġa. Jimporta? Tabbużax Le, bil-libertà minix tagħna. Mela, jimporta? Tabbużax bil-libertà tagħna. Jimporta, mela. Jimporta. Mela, inti qed kompli. Jien għandi dritt niprattika ir-reliġjon tiegħi sakemm ma jkunx pruvat illi ir-reliġjon tiegħi violenti fuq xi ħadd jew il-prattika tiegħi hi x'inhi Ħadd ma qal li ta' m'għandekx tret dritt. Ok, lil xi ħadd ok, ieħor. ok. Suppost il-gvern u din bil-liġi internazzjonali qabel jgħaddi a banning of any piece of dress, all right, f'tal-każ in-nikab tiegħi, qabel jgħaddi dit Mhux tip ta' in-nikab liġi tiegħek. li tnaqqas dritt fundamentali uman għandu jagħti prova serja u konkreta li vera hija tret. Meta Min m'għandux fil-verità jaħdem, hemm m'għandux modi għalfejn oħra jagħti wiċċu. kif is-sistema tal-liġi tipproteġi n-nies mingħajr ma tħalli lili nagħmel xi ħaġa kontra r-reliġjon Tiċċef tiegħi. wiċċek biss. Ok. Imma li tikxef wiċċa, Li nikxef wiċċi għalija huwa ħiġeb Għalik. Għalik. inqas minn dak li nista' nilbes jien. Jiena nħobb il-ħiġeb u ddeċidejt li nilbes l-aħjar ħiġeb li naf u li Hemm pajjiżi fejn tista' għax tilbes naf li il-ħiġab huwa aħjar il-ħin għalija. kollu. Ok, Tista' mela, toqgħod mela, għal l-aħħar komunità kumment tiegħek. Sinjur, jiena tagħkom. bħalek ċittadina Maltija, minix second class citizen. U l-attitudni tal-far right waslitna l-gwerra. Jekk inti qed titkellem qed tgħidli Far right? itlaq pajjiż ieħor għax ma tistax tkun differenti minni Ma hawnhekk. tistax tatti wiċċek, mhux jien qed Ok, ngħidilek. ok, mela. Il-European Yes, Court of Mela, Human l-aħħar Rights kumment tiegħek u l-aħħar kumment għalet tiegħek. dan mhuwiex dritt fundamentali li tatti wiċċek. Li l-mara tilbes kif tixtieq huwa dritt fundamentali Imma tal-mara mhux li u tatti wiċċa. tal-bniedem, mhux biss tal-mara, tal-bniedem. Għandek Ok. żball, mhuwiex. Ok, nirringrazzjakom tal-li kontu maħna, grazzi Carol, grazzi Frank. Ok. Mela disabli Rose għadna xie ċokolatini għalik u għal-Frank, grazzi ħafna. Grazzi. Sibta xi burka. Jena nishtiq nirringrazzja lil-Frank tal-li kien maħna u nishtiq nirringrazzja lil-Caroline illi kienet maħna u ma kienx faċli għalija illi tkun maħna. Jena nara ċertu kuraġġ illi kienet maħna, imma kienet maħna u ma d-dejqitx tagħti il-kommenti tagħha. Grazzi ħafna.
Niġu lura biex nintaqgħu ma' dawn il-kodba, nintaqgħu ma' nies li ma jaqblux illi dawn il-kodba ikunu fidejn it-tfal. U nies li assolutament jaqblu. Għandna l-istorja, l-istejjer ta' nies li qegħdin f'dawk il-kodba. Se taraw hawn qudiemkom, hawn.
ċemplu 2-249-200 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, hamper minant il-Conimex, voucher minant Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija minant Graham Collections, prodotti minant Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, rigali minant Pitre Homes, ċikkolatina minant Desirably Yours, vouchers għal Sunday Buffet Lunches ġewwa Monte Cristo Estates, biljetti għaċ-ċinema ġewwa l-Empire Cinemas ta' Buġibba, biljetti għall-ispettaklu di Story of an Island bil-buffet inkluż grazzi għal Monte Cristo Estates, prodotti Tescoma, u fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds, u kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal mingħand The Notebook Center ta' San Ġwan. Mela, wara dik id-diskussjoni tbaqbaq li naf li qed tiġri ħafna fis-social media, aħna se nibdew il-programm dwar il-kodba, ma hawnhekk għandna żewġ persuni illi f'ċertu sens daw il-kodba jitkellmu dwarhom, għandna lil Mick u għandna lil Xanaja. Ngħidilkom għalissa biss illi Mick inti twilit bħala Tifla. kif? Femminili. U twilet bħala tifla femminili, u llum huwa kif qed taraw raġel. U inti twilet bħala tifel, u llum kif qed taraw hija tfajla. Se nsiru nafu l-istejer tagħhom u minn xi xaddew, u anke qabluhom mal-kodba. Hawnhekk ukoll għandna dan il-panel, għandna lil Ruben Overend li huwa il-president tal-PRO sewa tal-ġenituri tal-istat ta' Malta Għawdex tal-ġenituri, għandna lil James illi huwa papa ta' tifla illum. James kellhom tifla imwilda ġo ġisem ta' tifel. U din l-istorja se tarawha dal-waqt. Din it-tifla għandha 7 snin Maltija ukoll kitbet ktieb. Se niltaqgħu magħha din it-tifla dal-waqt u se taraw l-istorja interessanti tagħha. Għandna lil Indri Attart, għandna Roger Terrazona u għandna il-Joan Mikaller, illi naturalment bejnietom naturalment xi diskussjoni għandna wkoll nies hemmhekk fosthom għandna lil Matthew illi huwa persuna li studja il-relazzjonijiet sessuali u għandna wkoll nies mill-Ministeru ta' Edukazzjoni u anke lill-Ministru li se insaqsuh il-mistoqsijiet. Imma xtaqt nagħmel punt ċar qabel nibdew. Illum aħna kellu jkollna magħna lil Ivan Grek, is-Sur Ivan Grek Mintov. Fil-fatt aħna propju ħloqna dal-programm għaliex rajna din id-diskussjoni tqumu aħna kif naraw xi ħaġa ngħidu ejja ntuhom spazju. Fil-fatt mill-ewwel ħaġa li jagħmilha kuntattjallina lilu lin-nies tiegħu intqajna miegħu, fassalna l-programm flimkien u mbagħad bdejna ngħidu isma' nġibu n-nies fis-sala, eċetera. Bdejna nitolbuh biex isibilna n-nies biex jitkellmu, il-ġenituri, it-teachers li beda jsemmi, il-kulħadd. U fil-fatt aħna konna pjanati li hawnhekk kien se jkun fil-panel Ivan u anka sinjura mill-aħjar oħra illi kellhom ikunu hawnhekk. Ġara li aħna dnilhom biex iġibu numru ta' nies fis-sala 30 ruħ, bdew isibu diffikultà biex isibuhom għax ħafna nies ma rridux jiġu. Mbagħad dolodu li ġara kien dolodu llum jiġifieri illi l-ewwel talbuna 35, u mbagħad talbuna 40, u mbagħad 45, u mbagħad 60, u mbagħad 80, u mbagħad ta' 80 ġino li kienet jirrispondu għallu iwa ħan iċċekkja, ma tkellem magħna ma jistax ikun 80. Iċċekkja wara xar minuti għandna rridu 100, għalulna rridu 100, u jekk ma tunix 100 ma niġux. U aħna dana rikat ngħidulu aħna, aħna mhux vera li hawnhekk leħħejna lil xi ħadd mill-panel. Anzi qed ngħidha pubblikament.
Sullivan, jekk tittiġi, tista' taqbad u tiġi hawnhekk u tkompli tiddiskuti magħna. M'għandniex problema, ta' taqbad u tiġi. Minke għal qed toqgħod tajt. U anke ksib telefonata, m'għandniex problema, aħna anzi rridu illi inti titkellem ukoll. Intom qed tgħidu għax kien se jkun hawn ħafna mill-oħrajn. Tu vera xejn. Min-nies tal-kodba barra l-penni li huma favur il-kodba, kull ma hawnhekk u kien se jkun hawn 7 min-nies. 7 ma' 80 immaġinaw ġifieri, dak il-bajes li kontu qed tgħidu li għandna. L-imbagħad saru 100. Ma jimpurtax, għandna xorta nirrispettawkom u xorta nemnu li għandkom kolkom dritt issemgħu leħinkom. Dan mhux ħarab ankora kollox. Issa ħanibdew il-programm. Mela. Nirringrazzjaw il-Indri u il-Joen li għadnilhom il-lum stess biex jiġu jirriplejsjaw lil dawn it-tnejn. Grazzi li għattunna tenkju għaw mill-ewwel. Mela, inti għandek, Indri, għandek oġġezzjoni għal daw il-kodba. X'inhi? Ibda ftaħ diskussjoni. Mela, jiena Peppi, m'għandix problema bil-ktieb. Ġifieri jiena m'għandix problema b'dan il-ktieb illi ħareġ. M'għandix problema jekk dan il-ktieb ikun ġaħanut, però għandi problema jekk dan il-ktieb nimponih parti mill-iskola. Hemmhekk għandi problema. Ġifieri jiena bħala ġenitur, għax jiena ġenitur, niddeċidi jien fuq it-tifel tiegħi, fuq it-tfal tiegħi, jekk jiena nixtrilhomx il-ktieb xi darba u jaqrawh. Però li jkun ġa l-iskola, parti mill-kurrikulum, illi noqogħdu niddiskutu fuq din ir-realtà li mhux dibissa u realtà tal-LGBT. Ġifieri inti qed tgħid illi llum pereżempju li jeżistu żewġ tirġiel li huma f'relazzjoni. Mhux hekk? Illi żewġ nisa. U m'għandix problema. Le m'għandix problema bihom, imma mhux tajjeb illi tfal isiru aware ta' dis-sitwazzjoni. Minn ġa l-iskola, Peppi? Minn ġa l-iskola, b'daw il-kodba wkoll. Imma għalfej minn ġa l-iskola, għalfej jitfall ħanoqogħdu aħna il-ħin kollu kif jiġri xi ħaġa rridu nagħlmu ilhom ġifieri mill-bidu, ġidaw minn 0 sa 4 u minn 4, 6, 7, meta jkunu żgħar fuq hekk qed jaħsbu jien it-tifel tiegħi taf fuq xi ikellimni? Fuq Peppa Pig. Fuq dik ikellimni jien, mela fuq jekk raġel u raġel x'qegħdin flimkien. Ok, ma jista' jkollok sitwazzjoni pereżempju fil-klassi fejn l-tifel tiegħek tifel ieħor jgħidu jien għandi papa u papa. Kif hemm ktieb minnu. Mela f'dik is-sitwazzjoni, dik il-klassi partikolari irridu nagħmlu il dik il-klassi partikolari biex ikunu jistgħu jgħixu flimkien. Hemmhekk naqbel, imma mhux bil-ktieb, mhux il-ktieb ikun għand kulħadd u noqogħdu nagħlmuh. Ma jekk inti tkun, Indri, jekk inti tkun il-persuna illi qed tħoss dawn l-affarijiet, pereżempju għandna lil Xanaja hawnhekk illi meta kellek kemm kellek? 6, 7. Meta kellek 7 years kienet l-iskola u x'hekk? Kont l-iskola? Ta' 6, 7. Tiġà kont qed tħoss li inti m'intix tifel? Ifhimni, kont inħoss anke qabel. Anke qabel? Kont naf, kont naf minn kif bdejt nitfarfar u nilab u hekk maħuti. Fimt qegħdin two girls u one boy, ġifieri nilab moħħti. Fimt, u nixtieq ngħid lilek, fimt, inti qed li ikollok choice xi talmu tfal. Jien fl-iskola ma kellix choice li rid nara Tom and Kate. Peter and Jane. Laqas biss tinteressa dik l-istorja jien. Kelli choice nażel li rid nara jien fuq il-ktieb. Ma kellix. Imma x'kien jiġri għax ma kontx tara dan l-affarijiet? Fiex affettwa, le. Fiex affettwa, fil-fatt. X'affettwatek? Illum qed tgħix li jint u proset, jien ngħidlek proset. Le, ngħidlek proset. Ngħidlek proset. Għaliex fl-iskola x'kien jiġri? Fl-iskola kienu jiġru ħafna affarijiet, bullying, anke swat, jarmulek il-lunch. I mean. Kienu jaraw affeminata. Eżatt, jiena kont boy. Ma xorta kont effeminata. Ekku, kien rakkuntat li per eżempju kien taqbad il-pitazz roza u xek. Per eżempju kien jgħidin nagħmlu pitazz li tidu intom u kont nieħu il-kaver roza. Jiena nikkundanna dawn l-affarijiet. Kif jiġu qasmu l-pitazz, iwadbuh minn nofs il-klassi l-pitazz. Jiena nikkundanna is-sawtet il-mara ġifieri. Jiena nikkundanna, ħanamilha ċara di. Jiena nikkundanna dawn l-affarijiet. Imma Indri, m'għandix du. Ara żomm, ħana mela ċara, m'għandix dubju tikkundanna u m'għandek problema bihom xejn, nafek biżejjed. Mhux dak il-punt. Il-punt imma hu li din it-tifel ta' dak iż-żmien li issa hija tfajla, dak tifel kienet iħożza l-affarijiet. Ma kellu xejn fl-iskola li jispjegalu x'kienet jiġri ġo fih. Law u laqas sħabu. Dik il-problema. Issa x'se nagħmlu allura? Di problema.
Jiena xtaqt ngħid li bħal Indri ma toġobnix il-ħaġa li nintroduċu daw il-ktieb meta jkunu t-tfal daqshekk żgħar, għaliex it-tfal m'għandhomx preġudizzi, it-tfal mhux ħajqgħod jgħid ta' dik l-età, ma jqgħodx jgħid għax dak jidherek għax dak għandu papa u papa. Jekk jiena kieku jiġi t-tifel tiegħu jgħidli ma, jgħidli fil-klassi hemm wieħed għandu papa u papa. Infehmu jien bil-kelma tajba, fimt ngħidlu ħanini, ngħidlu illum il-ġurnata, mhux illum il-ġurnata, ngħidlu tista' tħobb tkun tħobb raġel ħobb raġel, bħal mara u tħobb mara, imma fehmu jiena li jiena ommu dik l-età. Jiena naħseb illi l-kodba jekk ħan introduċuhom mingħajr ma nitkellmu sew mal-ġenituri mhix ħataħdem għaliex jiena jġib li ktib it-tifel id-dar. Pereżempju, u ngħidlu dan barazz, dawn mhux normali, dawn mhux u jisma' l-għatanija sħiħa fuq in-nies li hemm ġo dawk il-kodba. Però ma jismax l-għatanija sabiħa, jisma' l-għatanija kera, ma ngħidli inti l-kodba x'ġejt sar jagħmlu. Ok, intom qed taħsbu forsi anka li daw il-kodba jistgħu jibdluhom jagħmluhom pereżempju. Le, inti le, taħseb? Ifim, mhux qed ngħid li jibdluhom, però jista' jkun hemm li jkun hemm każi fejn bniedem jitħajjar iva. Nemmen illi jitħajjar. Ejja mela. Jitħajjar. Ejja, tippruva f'ħajtek, tippruva f'ħajtek. Li bniedem iħobb raġel ieħor jew li mara tħobb mara oħra, ma tistax nibda nallima ġifieri di, nibda nitfaħħa fil-kurrikulum. U nipprova mara nħobb mara oħra. Le, imma nitfaħħa fil-kurrikulum di. U nixtieq, irrid ngħid oħra, illi l-allima, jafu jgħalmuh ktib. Ok, dik hija xi ħaġa. Il-matematika, l-allim tal-matematika, irrid jemmen illi 1 + 1 jagħmlu tu għalhekk jgħallem il-matematika, tar-reliġjon jgħallem ir-reliġjon għax jemmen fir-reliġjon li tjallem. Issa l-allima kollha jafu jgħalmuh dal ktieb, kollha jafu jitkellmu fuqu, kollha jemnu f'dal ktieb, jiena ngħidlek illi 80% tal-allima qas jemnu f'dal ktieb, aħseb wara kemm ħajmorru jgħalmu dal ktieb. Jiġifieri ma naġlux għax qed nitqu bin-nies. Qed naġlu. Illi fl-aħħar ħansibu li wara 5 snin għandna problema serja ta' vera. Ħajkonna problemi kbar, illum qed niddiskutu, u 5 snin oħra ħajkonna problema. Ok, mela, żewġ affarijiet mara, għandna lil Matthew, kemm insaqsik ħaġa waħda biss. Mela, għandna tajjeb li ngħidu illi lil Matthew tlabnih jara l-kodba kollha li issa minn ftit ħor jgħidilna bejwet uħorġ fi naturalment u studja ħafna u għara l-kodba kollha. U allura se jitkellem ukoll mill-fatt li inti qrajthom dan il-kodba, mhux hekk? Issa dawn il-kodba, jekk jiġu fidej tifel jew tifla, jistgħu jibdluhom ġifieri iħajruhom ikunu gay jew transgender jew. Jekk nitkellmu fuq transgender huwa xi ħaġa li anke riċerkaturi li hija xi ħaġa bioloġika wkoll, mhix xi ħaġa psikoloġika biss. Allura li taqra ktieb fejn hemm storja ta' xi ħadd li jħossu li qiegħed fil-ġisem ħażin mhijiex xi ħaġa li ħadd tħajrek biex tagħmilha, għax li tkun transgender hija xi ħaġa li hija medika u hija bioloġika wkoll. Li persuna tikber u tinduna jew inkella tibda tgħid li hija omosessuali, mhijiex xi ħaġa li xi taqra ktieb inti ħadd titħajjar tagħmilha, għax qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa li inti tħoss. U xi ħaġa li meta naħdem ma' klijenti u nsaqsihom anke bħalma qalet Ċanaja, hija xi ħaġa li jħossu minn ta' żgħira ħafna. Li persuna tistaqsi li l-ġenituri tagħha da xi fisser jew lill-allima tagħha hija vera jekk ħa taqra ktibek, ma jfissirx li ħadd titħajjar tipprova. Ġifieri inti qed tgħid li bil-ktieb ma nistax insir gay jien meta nkun żgħar jew insir transgender. Għax hemmhekk ħanerġgħu mmorru għad-diskursata li inna nagħmlu li inti ma ssirx gay, ma ssirx transgender, imma inti titwieled hekk. Allura meta din ngħidu li aħna għax qed naqraw ktieb jew jiġilna xi ħaġa f'ħajjitna aħna ħanibdlu l-ġeneru tagħna jew l-orientazzjoni sesswali tagħna, qed nerġgħu waqgħu argument li issa mxejna ħafna fuq. Ok, mela, qabel ma nkomplu d-diskussjoni, sorry Roger għadni ma daħħaltekx u sorry Ruben. Hawnhekk għandna lil James. James jgħataw b'kuraġġ fl-opinjoni tiegħi nirringrazzjah, il-papa tawwilha, però meta u l-mama tiegħu il-mara tiegħu kellhom baby boy, Will kien jismu. U bat żviluppat din l-istorja li niġu narawha qabel eżatt kif wara dan il-break. Naraw din l-istorja, se niltaqgħu ma' din illum tifla. Willa. Dejjem kienet tifla, però kienet tifla magħluqa ġo ġisem
ta' tifel, illum tifla. Naraw u nintaqgħu mawila dal-waqt, ibqgħu hemm. Kitbet ktieb ukoll, kitbet ktieb.
xi ġmil ta' ġurnata. Lu edha ma' Dorin mill-Waste Serve għanduru d-djaran edin il-naxxara. Bonġa, senjura, inti l-iskar t-riċiklaħ? Ejja. Rosi, għandek xi borza? Għandi. Nistaw naraw? Nistaw naraw. Għandi jissuwet u l-ħodor. Imma għandek borza l-esta bl-iskar? Iva, Nistaw narawa? Iva. All right, Jay. Mela, il-plastik u l-metan. Naraw naqra x'għandek ta' ġofija. U karti. Ara tajjeb Mendi, għandha l-fliexken tal-luminata u għandha l-fliexken tal-ilma li huma mafġin diġà. Però xi ħaġa li qed nara li hija tajba wkoll, jiena nista' ndaħħal idejja ġofija di għaliex l-iskart huwa nadif. Ħafna min-nies ikollhom id-diffikultà. Jekk l-spray cans hijiex parti mill-metall, kull tip ta' spray can ta' xar, kull aerosol spray nistgħu nitfgħu hawnhekk. U tħallih bil-plastik u bil-metall. Ara ħanajdlek kif tkun sejra l-bring inside, all right? Mela, inneħħulu t-tap dan, ħafna drabi n-nożil tkun diffiċli ħafna biex inneħħuha, u ħafna nies jgħiduli, mela flima irrid nitfgħu għandek materjal imħallat. L-iktar li jkun fih prodott, mela x'inhu il-metall, mela jmur metall. Thank you. U għanna rigal sabiħ għalik u koll tal-li inti tissepara l-skart u dan għamlan VJ Salamone Marketing u dan huwa Food Saver. Issa dan tifranka ħafna għaliex inti l-ikel li jkun msajjar jew insomma tixtriħ minn il-ħanut mill-ewwel tqedu ġodan, tneħħilu ġol-plas, tneħħilu l-arja u tqedu fil-friġġ u jdumlek ħafna iktar. Okay, thank you very much. Mela qabel inkomplu bil-programm u anka naraw dan il-feature ta' it-tifla llum, it-tifla ta' James li jataw u ta' Bex illi edha maħna u kolla unek. Nishtiq naqra stqarrija dwar program referenza għal dak li ntqal mill-Ministru Edward Zammit Lewis f'Xarabank tal-ġimgħa ilu meta semma l-konsulenzi tal-Avukat Fenek u l-Lonfer Fenek Fenek għandna sun ta' dikjarazzjoni li qed tixxandar bħala dritt ta' risposta mibgħuta minn Dr. Fenek. Dr. Fenek iddikjarat li l-Ministru Zammit Lewis biżinforma lit telespettaturi għalli xi qatt ma natat konsulenzi minn ebda ministeru fl-aħħar leġislatura b'salarju fiss fix-xahar jew fis-sena. Hija ddikjarat li għad-ditta legali Fenek Fenek ġew mqabbda fuq 7 xogħlijiet speċifiċi li jirrikjedu esperjenzi fil-qasam marittimu. Dawn is-7 xogħlijiet saru fuq medda ta' 6 snin u ħadmu fuqhom 12 l-avukat. Għal dawn ix-xogħlijiet id-ditta u mhux Fenek tħallsu 464,000 euro li huma t-total tal-kontijiet maħruġa fuq bażi ta' sigħat maħduma. Dr. Fenek qalet li dawn ix-xogħlijiet ingħataw lid-ditta legali Fenek Fenek mhux għabbażi tal-alleanzi politiċi iżda strettament fuq mertu tal-esperjenza estensiva fil-qasam marittimu kif jixdru l-kredenzjali tagħha lokali u internazzjonali. Żiedet tajt li d-ditta legali Fenek mhix tagħha iżda jsoċċu fiha flimkien ma' oħrajn. Id-dikjarazzjoni ta' Dr. Fenek tgħid li kontra l-impressjoni ngħatat mill-Ministru Zammit Lewis hija f'dan il-perjodu ma kellha ebda kariga fil-Partit Nazzjonalista u lanqas kienet kandidat jew membru parlamentari. Mela, ħaniġi ħdej James u flimkien naraw l-istorja tiegħu tal-mara tiegħu Bex u tat-tifla llum it-tifla tagħhom Willa. Tifla illi twildet tifla f'ġisem ta' tifel. U minn xi xaddiet, hija Maltija, illum għandha 7 snin. Araw l-istorja. Din Willa, illum għandha 7 snin. Sa sentejn ilu, Willa kienet Will. Kienet tifla msakra ġo ġisem ta' tifel. James missiera. Willa twildet tifel. Meta twildet Willa kienet imwilda tifel. U aħna trattajnija ta' boj, pal kull boj ieħor, kull tarbi oħra. U bdiet tikber iżjed u iżjed. Torina li għandha il-karattru tagħha.
U bdiet torina li fil-fatt mhijiex boy. Wela fil-fatt hija girl. Willa, f'ġisem ta' tifel ta' 3 snin, kienet diġà tagħmel affarijiet tal-girls. Tgħidilna omma Becky. When we went to shops, it was asking for pink sparkly clothes, dolls, the pink bucket for the beach. It was all those kind of ways. And when it's very young, you think maybe it's a phase. You don't act very quickly on just those signs, but it was very young, from the beginning, from who she was. Omma tinrakonta li bħala tifel fil-ħanut Willa tinsisti li titsandli roża tal-girls. U omma qalba maqsuma tgħidilha le. There was this pair of pink sparkly sandals. I will never forget them. And she was like, I want these, please. And my friend was like, oh, maybe it's not good. And we couldn't let her have these shoes. We felt we couldn't let her have these shoes. And so I didn't. And it's probably the most heartbreaking thing I've ever done because she was so distraught. She was so upset. She went into a panic attack, everything. It wasn't just, oh, I want it, She wasn't a child that lacked for anything, but these were things she needed. She needed them because when they're so very young, that's the only way they can show the world, present themselves to the world, how they feel, in what toys they play with, in what clothes they choose. So yes, she was utterly distraught. She barely spoke all the way home. She was just utterly distraught. How I got her out the shop, I don't know. It was a tremendous stress, and now I know what a trauma it was for her, and that's just one incident. Tgħidilna li Willa ma ridix toħroġ mid-dar libsa ta' tifel. I had a child that had anxiety, always terrible tantrums, so upset all the time, didn't want to leave the house. She had problems talking to other children. She had no confidence. She barely spoke at school. Omma tgħidilna li għamlet żmien tipprova twaqqafha milli tkun tifla. And I went through a time of not letting her, of trying to be very strict, of stopping her. And to be honest, that just made it stronger. Darba qaltilna li hija mhijiex boy, però hija girl. Meta qaltilhom kellha 5 snin. Ifhimni meta qaltilna żatt kienet kellha 5. U meta bdiet torina li paspiċi ċertu ilbies u hekk tixtieq tilbishom ħallejnija tilbishom id-dar. Għax paspiċi kellna nkunu responsabbli wkoll. And when I let her dress as a girl for the first time indoors, just to let her try, I saw all the rage, all the anger, all the frustration I'd seen in her before. It just went. She just went. And she said to me, I feel calm now. And that was it. That's it for me. That was the beginning of, this is what it is. This is what we need to do. Però mbagħad kien hemm żmien meta ma kienx biżżejjed li tilbes tal-affarijiet id-dar biss. U xtaqt li toħroġ u turi lid-dinja hi min hi. U konna diġà paspiċi kellha isem ta' girl għax ma kienx tixtieq tkun isimha Billy jew Will. Xtaqt tkun Willa. Hekk kif Willa ġiet biex tibda toħroġ barra libsa ta' tifla, il-ġenituri tagħha ħassew li għandhom jafżaw lil ġirien. Ma sibt l-ebda objection ta' xejn. Kulħadd kien very accepting u għalina kienet grazzja li għandna nies madwarna li huma tant acceptable għal Willa, because that's who she really is. Willa issa hija tifla għal kulħadd. Willa tinsisti li ma tibqax tmur l-iskola bl-uniformi ta' tifel. Ma kienx faċli. Konna paċenzjużi, stennejna, fimnihom illi din mhijiex xi ħaġa li għaddew minna qabel, ma fimnihomx li hija xi ħaġa ħażina, ma kienitx xi ħaġa ħażina, però di hija xi ħaġa li ma kellhomx esperjenza fiha. U kienet diffiċli għalihom u kienet diffiċli għalina wkoll. U paspiċi kellna navvanzaw flimkien, però ma waqafniex, ma stajniex nifqu, we could not give up. Omma tirrakkonta kif kienet imbeżza l-ewwel darba li Willa marret l-iskola bl-uniformi ta' tifla. Terrified.
I felt terrified. I'm going to be honest, I'm a very cautious person, and she's my baby. There's no stronger feeling than the need of a mother to protect her children. And I wasn't worried for her. I knew finally she was happy. She felt good about herself, but I was scared what she'd go through. I was scared what we would go through, even as a family. I was nervous, and it was probably showing on my face. And she came up to me and she said, "Mum, don't worry, you're doing the right thing. These are the happiest days of my life, and I'll always love you for them." And it was those moments that gave me strength. I didn't have the strength, but her strength gave me it. It's so essential. It's part of their education as human beings, you know, to love and to understand and to accept everyone in their differences. And to not make them feel, oh, there's something, you know, different, just show them compassion, but to celebrate them. Imma Willa ta' 6 snin kienet għadha żgħira wisq. Anzi, inħossni onorat li għandi tifla ta' 5 snin u qalt li ta' 5 snin, mhux stennit sa' kemm kellha 18. Hi kellha tkun min hi. U tfulija importanti għalik u għalija u għalija wkoll. Willa kellha jkollha tfulija ta' girl illi għandha dritt għalih. U meta aħna kellna any doubt fuq li konna tnamlu dak sammejna ġo maħna. Willa ma tistax tikber u tgħid ommi u missier ma ċċettawniex. Ma stajniex ikonna dak id-dubju. Kellna nħalluha tkun it-tifla li u gburi. Illum għandi lil-Willa u għandi relazzjoni inkredibbli magħha. Għax meta kienet għadha ġo xorta u kienet għadha taħt dik il-maskra ta' boy. Ma stajtx norqod bija nnifsi li għamilta dik il-ħaġa. Kelli nejna fit-transition tagħha. Illum Willa kitbet ktieb dwar l-istorja tagħha. Ktieb għat-tfal l-oħra. Basically, Willa wanted to write her own story down. From a child, for children. You know, this is the important thing. To write something from a child's point of view that children can understand, but also educates the parents as well. Dan huwa Sandli Rosa li ridet Willa. Omma tgħidilna li l-ktieb u l-kotba l-oħra jservu biex binta tkun aċċettata. Biex it-tfal u l-ġenituri kollha jifhmu aħjar. If you don't allow your child to be educated in this, you're allowing them to one day perhaps be unkind. That's what it comes down to. You're allowing them to perhaps be bullies, be people that could make my child's life hell. Għalija l-kodba huma importanti ħafna. M'hemmx Willa f'kull klassi, però dawn il-kodba huma importanti biex tallem. Mhux għax kull tifel jew tifla ħajkunu transgender jew gays, imma kważi kulħadd ħajiltaqa' ma' dawn in-nies. Mick. Naqbel ħafna li dal-kodba jkunu available, li t-tfal ikollhom aċċess għalihom. Il-James li nafu snin qabel ma żżowweġ, qabel ma kellhom it-tifla. Naf x'differenza għamel fil-ħajja ta' Willa. Fil-ħajja tiegħi, iż-żmien tiegħi jien għandi 49 sena. Jiġifieri meta kont żgħir jiena ma kenniex kodba, ma kienawx bażikament kważi anka gays. Illum kulħadd jaf xi ħadd gay, jew għandu xi ħadd gay fil-familja. Fiż-żmien tiegħi ma kienx hemm dawn l-affarijiet. Aħseb wara Inti kont tifla, kont tifla. Jien kont tifla. Kont imur skola ta' sorijiet, kelli każijiet ta' bullying konna qed nitkellmu mhux partikolari, issa ċertu età tkun tifla jaħsbuk tomboy, fażi. Għaddejt minn dil-fazi u semmek korrajt, tiġri barra ma' subin, tilab, boċċi, roti, mux zibeċ u pupi, korrajt futbol. Pero meta tibda titfarfar mbagħad hemmhekk tibda il-bullying.
jekk tista' tajtek, minn nies bħali, minn sħabi stess, u llum iddeċidejt ukoll li kienu imsejknin dak iż-żmien għax huma ma kinux jafu jien x'kont għaddej minnu. Allura l-bullying tajta eżempju l-ewwel il-xanaja kelli forsi 15, 16 konna qegħdin barra u ħin minnhom daw it-tfajliet jiena qatt ma lbist make-up, qatt ma lbist bielet, ħlif tal-iskola x'ma ħallunix nilbes qalzit dak iż-żmien. Bil-fors qabżu fuqi biex jagħmlu l-make-up u jitqu. U jiena ma nafx kif se naqbad ngħidilhom, dan isu qed titfgħu li laġtu fuq wiċċi lili u jitfgħu lil merja ġew wiċċi. Għax inti kont ħassejtek tifel. Eżatt, titfgħalek mera ġew wiċċek ara kemm inti ħelwa hekk. Jiena lija l-kbar. X'ma kinux qed jifhmu, mhux għax ma kinux jaffendikaw ruħhom jew xi ħaġa. Eżatt, il-bullying differenti ta' xanajja minn tiegħi. Xanajja sawtuha, xanajja ħadula. Għalat. Ok, mela. Dawn il-kodba, James, ma nafx xiex taddi kumment. Il-palmet fil-feature. Il-kodba huma importanti, huma parti mill-edukazzjoni ta' kull tifel u tifla għaliex jalmuk taċċetta nies differenti. Ma tiqafx b'gays u transgenders, jekk inti tallimhom li hemm nies differenti minnek f'dawk l-affarijiet fundamentali, taċċetta kol bniedem li hawn. Ok, mela. Ma nafx tistax, Mark, tajdinna 50 sekondi xaġa fuq il-kodba, malaj, mbagħad ngħidilna aktar. Aħna qrajna l-kodba kollha, għandi ħanażel tnejna, u wieħed jismu King and King, pereżempju. Dan huwa ktieb minn dal qed jisemma li ma kontroversjali, illi fih hemm l-istorja ta' reġina li tiddeċidi li tirtira u jkollha tifel wieħed prinċep li tkun tridu jsir re. Imma biex isir re jkun irid jiżżewweġ bil-forsi. Ma dan m'għandu l-ebda ħajra li jiżżewweġ prinċipessa. Timlilu l-palazz kollu prinċipessi, ġib waħda wara l-oħra u kull darba jgħidilha di ma toġobniex, di ma rridix, eċċetera. Sakemm fl-aħħar tiġi prinċipessa u jġib il-ħuwa magħha u joġbu ħuwa. U jibdew jgħixu, jiżżewġu il-prinċep u l-prinċep u għalhekk il-ktieb jismu King and King u jmexxu is-saltna żewġ rejiet. Ktieb ieħor jismu In Our Mother's House. Jitkellem fuq koppja ta' żewġ nisa illi adottaw it-tfal u bdew rabbuhom. Kellhom kollox normali, kien jieħduhom l-iskola, bid-differenza li darba l-ġara tagħhom tagħthom ftit trabi għax ma bdiċ tifhem kif jista' jkun illi tfal adottati jitrabbew b'mod normali minn żewġ nisa. Ġifieri l-kodba jiddeskrivu realtà li teżisti diġà. Ok, għanza dik domanda kien hemm fuq is-sajt, waħda nixtiequ li hawn is-sur Grek Mintov għaw ħajdilna u kien hemm fuq is-sajt li jista' jkun jissemmew il-masturbazzjoni. Le, il-masturbazzjoni ma tissemma imkien ma jgħidlek kif tagħmel is-sess, imkien ma jipprova jgħidlek kif tkun xi ħaġa, imkien ma jipprova jgħidlek xi ħaġa biex tkun xi ħaġa li m'intix, kull ma jgħidlek teżisti dil ħaġa fid-dinja u jekk tiġrilek il-nies madwarek normali. Għanisim għabdax il-Evarist Bartolo l-Ministru għadna diversi klips tiegħu. Għalfejn il-kodba, għana raw sejdin, għalfejn il-kodba, bat sensa suħ sejsir minnhom il-kodba, imma għalfejn il-kodba. Ara, l-ewwel net jien irrid li l-iskola u għal-post fejn qegħdin niffurmaw b'mod edukattiv, b'mod morali l-tfal. Inkluż l-idea ta' soċjetà li titratta lil kulħadd bħala persuni, bħala bnedmin u lesta tinkludi l-kulħadd. Jekk dik l-idea u dawk l-ideali u dawk il-valuri li għalija huma umani u huma nsara wkoll ma tagħmilhomx fl-iskola, fejn trid tagħmilhom? U allura ma jistax ikun li aħna naċċettaw li dawn il-persuni għal snin twal għal sekli tqisu bħala kriminali jew nies morda. Nibqgħu hekk, jiġifieri biex ikonna idea ta' li aħna soċjetà ta' aħwa. Trid tagħmilha il-kodba huma mezz biex titkellem anke fuq dawn l-affarijiet. U hija ħasra il-kontroversja inqalet minn nies li qas jafux fihom il-kodba. U allura bnew mostri fihom, daw dal-mostri ma jeżistux mela jien għandi x'interess nagħmel ħsara lit-tfal. Ok, mela. Għanisma daqxej Roger, l-Indri, għanibdew id-diskussjoni ftit hawnhekk. Jiena ħadd ħafna gost nisma' l-ister ta' Xanajja u ta' Mekk u ta' Wila għaliex nemmen li jiena bħala ġenitur ukoll, it-tifla tiegħi u t-tfal tagħna kollha għandhom id-dritt li jisimgħu l-ister tagħhom u jitalmu mill-istorja tagħkom. Aħna nitalmu minn min huwa differenti minna. Ġifieri, aħna rridu niċċelebraw il-menu differenti minna, anzi. U nemmen li t-tfal huma intitolati għal dan it-tip ta' Roġer, mek ikun hawn ġenituri li bħalma jidejqhom ir-reliġjoni jridu joħorġu mill-klassi.
Ma taħsibx li ġenituri għandhom dritt jgħidu lejn għat-tifel tiegħi u t-tifla tiegħi ma rridhomx jitalmu fuq dawn l-affarijiet. Id-dritt li għandu ġenitur li jkun involut fl-edukazzjoni ta' tfal jingħatalu wkoll fit-tfassil tal-kurrikulum. Ġifieri l-kurrikulum illi inħareġ fl-2012 l-aħħar edizzjoni kien involva l kulħadd. U dan huwa ċar. It-tfal tagħna huma intitolati biex ikollhom suċċess fil-ħajja tagħhom illi jirċievu edukazzjoni fejn tiċċelebra d-diversità u speċifikament isemmi anke l-orjentazzjoni sesswali. Jiġifieri id-dritt aħna m'għandniex id-dritt bħala ġenituri illi nċaħdu din l-edukazzjoni li tfal tagħna. Għandna dritt li nkunu involuti fl-edukazzjoni ta' tfal tagħna, imma mhux li nċaħduhom dak li huma intitolat għalihom. Ok, Indri, ma nafx biddi. Jina permettili ndur fuq James u ngħidlu James, proset għax int ġenitur ta' vera. Ta' vera. Jiena u l-mara tiegħek. Ġifieri inti u l-mara tiegħek, ġifieri jiena emozzjonajt ruħi nara filmat bħal dak, ġifieri. Kon ġenitur illi indunajt, għaddi mhux ċajta li taċċetta li tagħmel din l-affari, ġifieri ma nafx jien nix kapaċi, naħseb jista' jkun wieħed minn dawk li nibqa' nemmen illi u nibda nfittex u ma kif jista' jkun ġrali hekk. Int ġenitur ta' vera li jien. Inkredibbli, inkredibbli. Ruben? Però xorta ma ġejx biex inbiddel il-prinċipju tiegħi dwar il-ktieb fl-iskola, Peppi. Ġifieri irridu noqgħdu attenti, nisseparawhom. Il-mara ta' James qalet punt kruċjali. Qalet wila kitbet ktieb minn għanda għal tfal oħra. Aħna bħala MEPS nħossu li din it-tip ta' edukazzjoni hija importanti ħafna fl-iskejjel tagħna. Importanti li nrawmu tfal fid-diversità, kull diversità. Il-kodba huma għodda biex nwasslu għaliha. L-inkwiet ta' xi ġenituri fih dan MEPS kien hemm diskussjoni b'saħħitha ħafna kien li kien hemm uħud mill-kodba tnejn b'mod partikolari li ħassejna li ma kinux age appropriate, ma kinux skont l-età imniżla fil-lista li ngħatajna ta' 4 snin nintroduċu l-kelma transgender. Mhux il-konċett. Xejn ħażin fuq il-konċett li hemm tfal bħalma t-tifel ta' James issa tifla li ħasset li hija tifla, il-konċett huwa right, imma il-vokabularju u t-tol tal-kliem hemmhekk wieħed forsi joqgħod lura. Tkellimt ukoll ma' Matthew. X'inhi? X'fiha ħażin li jkunu jafu l-kelma imma? Xejn ħażin mill-kelma, hija fuq it-tol tal-kelma, m'hemm xejn ħażin li tkun taf il-kelma, imma inti l-vokabularju meta inti qed tagħmel analiżi tal-ktieb, wieħed irid jara li kull kelma hija age appropriate. Hemm ħafna kodba, hemm 13 b'kollox, aħna irnexxinna nġibu 9 minnhom dawn. Aħna għandna 13 li u dornihom wieħed u waħda mill-affarijiet huma kodba tajbin, kull ktieb. Intom bħala PR qed nifhem sew bħala PR tal-ġenituri tal-iskel tal-istat kollha qed tgħidu li bħala prinċipju taqblu. Naqblu li l-kodba huma għodda li hemm kwestjoni hija li f'dis xenarju kif ġara kien hemm nuqqas kbir ta' komunikazzjoni. Allura smajna jdut u fuq jdut u kellna ġenituri pereżempju qalulna vera imma fl-iskejjel it-teacher tal-PSD fil-year 1 ħatajdilhom kif żewġ irġiel ikollhom xaqs ma' xulxin. U jien dort fuq il-ġenitur li kelmetni fil-band li għattila inti taħseb li ħajamlu hekk. Iġi ħafna biżat. Jieku ma mixxej diversità kif għal Roger Type irridu niċċelebrawha u niċċelebrawha billi tkellimt ukoll ftit qabel ma' James. Għatlu il-ġenituri kellek kooperazzjoni għalli il-ġenituri sibt kooperazzjoni kbira u fl-iskola fil-klassi tat-tifla ġiet aċċettata. Imma kien hemm komunikazzjoni mal-ġenituri. Iġi il-ġenituri ma nsawx naħsduhom ħaġa feta kompli. Missi għalħallu l-wila tifla, Peppi, u tibqa tifla l-dejjem, mux il-ħin kollu nfakru għali kienet tifla. Dik il-problema, wila ħatkun il-ħaruf ta' sagrifiċċju, laħat għamil ħajjita kolla tirrakkonta li twildet tifel. Dik għad niprofanejt, issa tifla, is-setjata, xanaja. Inti, mara xanaja. Sal-mewt. Għalija Iva. Sal-mewt. Għal-ċertu nis minix. Dik li ma nistax li l-ħin kollu nfakru, il-ħin kollu nitkelmu fuqa. Jiena, eterosessuali, jiena neħx ma mara. Jien ma unx fil-ħodu nibda nejt li neħx ma mara, ma noqgħodx nfakkar il-kulħa. Jien fil-ħodu nagħmel program tar-radju, nagħmel ħor tat-television. Nibqa' dej bħajti, mhux il-ħin kollu naħseb fuq din bħajti. Imma hekk din wila. Normali. Hekk din wila jistess kitbet ktieb.
u titixxerdu. Imma taħseb li wila għandha eta biex tiddeċiedi illi tibda tallem in-nies ma tasbux li għadha żgħira u nżommu żgħira lil wila. Le, mhux qed tallem. Kitbet l-istorja, mhux hekk. Għandha 7. Hija għażlet li tikteb il-ktieb. Għażlet, all-right. Imma wila għażlet illi jmur fl-iskola. Ġifieri, bir-rispett kollu ta' 7 inti tiddeċiedi illi jmur fl-iskejjel, li jmur fil-kurikolo. Sewwa għamlet kitbitu sabiħ tajjeb. Tajjeb li kitbitu, imma irridu nifqu hemm u minn 7 u mbagħad wara lejt u mbagħad tibqa' tiżviluppa tikber tiddeċidix tagħmel meta tikber ġifieri tibqgħux tiddeċiedu intom plejs għal diwila x'ħad tagħmel issa tajjeb li għamlet il-ktieb għax rideti imma ejja ma nħallux li rrid ngħidu illi wila għandha tgħix issa. Is-setjata ta' tifla u ssir mara u tikber. Permetti, għax isek le għandek raġuni, inti qed tgħid lil-James illi ħallija ma tiktibx kif ma meta qed twaqqafha milli tagħmilha l-ħaġa qed tindaħal int flok jiddaħalu qed tindaħal int. Mhux hekk qed nagħmlu. Taf xejn nipprova ngħid. Fl-iskola miżjed affarijiet niddiskutu, ġifieri niġu għal dan, ħafna affarijiet oħra niddiskutu fl-iskola, mhux dil ħaġa biss għax hemm spotlight minn fuq fil-klassi. Kollox importanti. Jekk ma nagħmlux l-itfal kif għandhom jgħixu fis-soċjetà. Roger, fl-iskola hemm minnu diabetiku. Hemm minnu diabetiku fil-klassi, all right? Hemm min għandu il-familja tiegħu ta' single mother, ġifieri. U m'għandniex kodba, imma nagħmlu dwar dawn. Fuq diet nagħmlu l-kodba għax din komunità għamlet il-kodba. Ma kulħadd għandu dritt li jagħmel. Imma dik il-problema li din komunità gay qed issir partit. U jiena dik li ma nixtiex aħna ngħixu flimkien, mhux il-partit tal-LGBTI li jagħmel il-kodba. Pereżempju, bl-awtiżmu li qegħdin fil-klassi, ħadd ma mill-ktieb qabel ma daħħalna tfal bl-awtiżmu fil-klassi. Tfal u ġew aċċettati. Jgħid fil-klassi, jafu x'inhi tfal dej, nitkellmu fuq dej. Għax minn fil-proċess tal-inklużjoni. Wieħed jew tnejn f'kull klassi, Roger. Kustjoni bħalmi tal-LGBTI m'hemmx daqshekk. Għalhekk hemm proċess ta' inklużjoni. Għandna proċess ta' inklużjoni aħna biex tfal li pereżempju għandhom l-awtiżmu ninkluduhom fil-klassi għalfejn le. Ġifieri dana qed nippruvaw ila ssir, da żgur li nagħmlu. Qed nimponu ktieb. Imma jeżistu kodba, ġifieri għandi kodba. Mhux jeżistu, hemm disa kodba kif hemm hemmhekk qed ngħidu jmorru ġal iskejjel. Le, ma tgħidu dak ħajmorru ġal iskejjel. U nużaw riżorsi iva. Okej, fil-fatt ħansaqsu lill-Ministru. Se jiġri b'dawn il-kodba. Se jiġri dal-kodba. Il-kodba jkun hemm biex intużaw mill-għalliema li jkunu jridu jagħmlu din l-edukazzjoni li wara kollox diġà mħabbra fil-politika tagħna mibnija fuq il-valuri tal-inklużjoni u d-diversità jinstemaw kliem kbir dan li kull ma jfissru li naċċettaw li t-tfal kollha huma min huma kif huma u nofrulhom spazju fl-iskola. Jekk ma nagħmlux hekk inkun qed nissugraw li nkomplu tfal li huma differenti inwarbuhom mill-familja, mill-iskola u mhux tab xejn li fost l-iktar adolescenti li jkommettu suwiċidi huma dawk li jiġu mwarba mill-familja u mill-iskola. Jien ma jridx ikolli fuqi il-ħtija li b'xi mod jew ieħor l-iskejjel tagħna mhumiex umani biżejjed biex tfal differenti jiġu aċċettati bħala umani. Matthew, inti wkoll fir-riċerka tiegħek ukoll titkellem fuq di tas-suwiċidju meta ntajna miegħek jiena u Claire konna kif tajta kważi disturbed dak li għattilna. Infatti n-numri huma allarmanti ħafna. Jekk tqabbel il-ċifra ta' suwiċidju fil-popolazzjoni ġenerali hija ta' 4%. Ġifieri minn kull 100 persuna 4 tipprova jew jirnexxiela tikkommetti suwiċidju. Fil-komunità trans dak in-numru jitla' għal 41%. Issa ma jfissirx għax inti trans ħad ikkommetti suwiċidju, imma jfisser li meta u riċerkaturi wkoll li minħabba id-distress u dwejjaq li nqabduhom aħna s-soċjetà, meta ma naċċettawhomx, meta ngħaddu ċertu kummenti, tajjeb, hemmhekk bid-dwejjaq stess qegħdin inwasslu lil dawn in-nies biex jaħsbu jekk mhux jikkommettu suwiċidju. Infatti riċerka oħra turi li meta il-persuna trans tħoss aċċettata mill-ġenituri, dan il-persentaġġ jonqos b'57%. Ġvedi nitkellmu minn 40% ħajinżel għal 18%. L-istess hemm riċerka oħra turi meta l-ħbieb u l-raba jaċċettaw il-persuna.
Għalhekk importanti li nedukaw u għalhekk importanti nibqgħu nitkellmu fuq dal-affarijiet biex nitalmu li meta n-nies huma differenti minna m'għandniex li niġġudikawhom u kultant sforz li ma nafux ir-realtà x'inhi. Hemmhekk aħna qegħdin niġġudikaw il-ħaddieħor. Nippuntaw subajna u ngħaddu l-kummenti. Se jkollna nifqu għal waqfa qasira, jien nħalli lin-nies ukoll jiddiskutu għaliex kellna ħafna nies jgħidulna noħroġ it-tifel jew tifla minn dik il-lezzjoni jew minn dik il-lezzjoni. Jiena insaqsi, imma allura issa l-parents jibdew joħorġu tfal, pereżempju. Ejja ngħidu ħamorru l-estremi, ma tajjeb li ngħiduha, ejja ngħidu li hemm missier li qed jabbuża bit-tifla tiegħu. Ikollu dan ċans, intuħ iċ-ċans li fil-PSC lesson meta jibdew jitkellmu fuq il-private parts u li mandu jmissom ħadd u li mandu ikollhom sigreti, se jibda jkollu ċans il-missier joħroġhom mill-klassi biex ma jqgħodx ma jaqbillux. Jekk qed jitkellmu fuq is-sigaretti li ma jħallux il-jedru jifgawhom. Da xi dejjaqni għax impejjeb jiena nibda noħorġu mill-klassi biex ma jqgħodux jgħidulu hekk fuq is-sigaretti. Nixtieqhom tirriflettu daqsxejn fuq din il-ħaġa għaliex pereżempju fuq editorjal li għamilt jiena kien hemm xi ħadd, min issa ngħid ismu, però kien hemm xi ħadd illi kiteb nistgħu nuruh ġifieri il-kumment kiteb qal illi jiena għax naqbel mal-kotba ktibt jiena ħaqni l-electric chair. Ħaqni l-mewt ġifieri. Issa jiena ma jimpurtax jgħidu xi jgħidu m'hemmx tagħmel. Però jien tħalt fil-wola u fil-mafx jgħidulu, għajdli inti xajdulu, fil-profile tal-persuna. U meta tħalt fil-profile tal-persuna, araw il-profile ta' dal-persuna. Hitler. Allura issa se nagħmlu dal-raġel li tfal tiegħu għandu dritt li meta il-PSD lesson tibda tallimhom it-tolleranza li mħabbar ħadd ieħor jgħidulhom le ta' jiena ma' Hitler, jiena bħal tal-Ġus irid nagħmlilhom il-min mhux bħal tagħna u noħorġuh mill-klassi. Aħsbu ftit kemm aħna ġenituri għandna fil-fatt dritt noħorġu tfal tagħna mill-klassi. Kunu ma' kommen of the year, hawn.
ċemplu 249-200 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, hamper mingħand il-Conimex, voucher mingħand Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija mingħand Graham Collections, prodotti mingħand Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla mingħand Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, rigali mingħand Pitre Homes, ċikkolatina mingħand Desirably Yours, vouchers għal Sunday Buffet Lunches ġewwa Monte Cristo Estates, biljetti għaċ-ċinema ġewwa l-Empire Cinemas ta' Buġibba, biljetti għall-ispettaklu di Story of an Island bil-buffet inkluż grazzi għal Monte Cristo Estates, prodotti Tescoma u fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds u kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom mingħand Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal mingħand The Notebook Center ta' San Ġwan. Nilqakom għar-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lejla iċ-ċogim. Il-kelma ċogim hija abbreviazzjoni li tfisser Commonwealth Heads of Government Meeting. Li xintejda hekk, Commonwealth Heads of Government Meeting, tinstema xi ħaġa vera tajba u vera bis-sens li potenzjalment tista' tagħmel ħafna ġid u tbiddel id-dinja l-aħjar. Imma li xintaqbad l-abbreviazzjoni tagħha u tipprova tippronunzja, ċogim tinstema qisha ditta ta' ċungam tal-qamel illi x'int titfgħu fħalqek ikun diġà tilef it-toma. Il-Commonwealth u avveniment kbir li jsir kull sentejn u li jsir biex ilaqqa aktar minn 50 kap ta' stat li darba kienu taħt l-Ingliżi, li kienu taħt ir-Reġina Ingliża. Huma jgħidu li jagħmluh biex ilaqqgħu l-pajjiżi tal-Commonwealth u jaqduhom flimkien, imma fil-verità jagħmluhom biex ir-Reġina tal-Ingilterra tħossha tajjeb u tħossa li qed għandha l-poter fuq nofs id-dinja kif kellha darba. Dik hija l-istorja tal-Commonwealth, dik hija l-istorja taċ-ċogiem full stop tafu kull mandkom tafu. Storja ħelwa li bħalissa qed tiġi tiswa dal-pajjiż xi 7 miljun euro. B'7 miljun euro konna niftu fabrika żgħira ta' ċungam, nibdew nipproduċu ċungam tal-qamel jismu ċogim, nesportawh u naqilgħu aktar flus. Insomma, dil-ġimgħa tħabbar il-programm tal-attivitajiet ewlenin u ċerimonjali ta' ċogim. U hemm xi affarijiet li aħna għadna ma nistgħux nifhmu eżatt x'inhuma. Pereżempju, l-attività fejn Kamilla sejra fl-iskola primarja ta' Żejtun tagħmel storytelling li tfal f'ġurnata meta l-iskejjel kollha ta' Malta se jkunu magħluqin u fl-istess ġurnata fejn it-tfal kollha ta' Malta se jkunu qegħdin id-dar. Xi ħaġa oħra ma nistgħux nifhmu hija r-riċeviment li qed jissejjaħ riċeviment għad unur il-poplu Malti. Issa aħna fittixna dwar dan ir-riċeviment u sirna nafu li dan se jkunu mistednin għalih ir-Reġina, il-familja tagħha, il-gbarat kollha li se jkunu hawn Malta ċogim, però għar-riċeviment għad unur il-poplu Malti ħadd mill-poplu Malti mhu mistieden. Bażikament ishom qed jgħidulek ħanagħmlulek parti sabiħ, parti lussus, se nagħmlulek il-kejk, se naqsmuh, se nġibulek ir-rigali, se nkantawlek happy birthday, imma inti m'intix mistieden, jekk tersaq lem narrestawk, titħall nalih u ħalli lilna nieħdu gost għalik. Il-puntu li dawn il-pajjiżi kollha li jiltaqgħu biex jiċċelebraw il-Commonwealth fiċ-ċogim kienu jagħmlu sens jiltaqgħu kieku għadhom taħt l-Ingliżi. Imma issa li m'għadhomx taħt l-Ingliżi, ħafna minnhom ma tagħmilx sens li jiltaqgħu. Hu minn Malta pereżempju. Malta huwa pajjiż demokratiku bil-libertà tal-espressjoni li fiha għandek id-dritt tgħid li trid. Dan huwa pajjiż fejn live fuq television, fuq il-programm Temi Bezzina, tista' ċempillu tgħidlu li trid kull ma jkollok fuq l-istonku tiegħek u jgħidlek li jrid. U aħna nirringrazzjawk tal-li inti ignorant. Issa, telefonata oħra 2-1-16 ma fim xejn, propju qed taqbel ma dak li qed ngħid jien. Kemm inti kretin, għax vera int kretin. Jiena la oppożizzjoni u laqas gvern ma jimpurtani, sewwa. U l-poplu kollu jafu dan. 2-1-6-6-8-8-8. Issa sur ċuċ, aqta daqxej il-telefonati, il-għarix minti qed tifhem xejn qegħdin ngħidu. Minnu fil-gvern issa mhux il-Partit Laburista. Mela ilmi mhux tikkritika trid tgħid affarijiet li qed iweġġgħu lill-poplu. U ma nistax insemmi 20 eżempju min għandu intelligenza mhux bħalek ta' li tidher li m'għandekx l-ebda forma ta' intelligenza. Piżellu mill-gbarnet inti, ma min għandu ftit intelligenza jifhem li għandna qegħdin nagħtu eżempji biex nibnu fuq dawk l-eżempji. Issa għandek xi ħaġa fuq l-istonku mur ta' fejn għandek tmur u neħħiha hemmhekk. Issa għandna t-telefon għax irridu nkomplu bil-programm. U allura l-mistoqsija ovvja bħalissa hija għalfejn għadu jsir iċ-ċogim.
Ma nafx. Iċ-ċogim huwa bħal dan il-monument. Huwa ħafna akbar u ħafna aktar gof milli taħseb, ħadd ma jaf eżatt għalfejn qed isir u se jkun oqda fuq l-istonku ta' ħafna Maltin. Il-puntu li kieku ċogim isir mingħajr ma jaffettwa għal ċi kull poplu fija u ma fijiex, imma kull fejn isir iċ-ċogim jifriża l-pajjiż. Kull fejn isir jingħalqu l-iskejjel, l-universitajiet u anke postijiet sħaħ ta' xogħol. F'Malta diġà tħabba li se jingħalqu l-iskejjel u l-università. U dina l-ewwel tista' tidher idea ħelwa għax se tagħti ġurnata off lit-teachers u l-istudenti, imma li fil-verità hija tattika biex tneħħi l-karozzi mit-toroq u l-reġina jkun jistgħu jgħidula toqgħodx tagħti każ meta fil-midja jgħidu li Malta mifquha bil-karozzi, f'Malta hawn 8 karozzi għal kull 10 min nies imma ħadd ma joħroġ bihom fit-toroq. U kif qed insemmu t-toroq, il-ġimgħa l-oħra it-Times irrapportat li bħalissa f'Malta qed jintefqu kważi 3 miljun euro biex jirranġaw it-toroq għaċ-ċogim. U meta l-ġurnalisti u l-medja staqsew għal aktar informazzjoni dwar fejn huma dawn it-toroq x'qed isir fihom u milli ma toroq se tkun qed tgħaddi r-reġina, irrifjutaw li għatuhom informazzjoni għax qalulhom li this could compromise the security plan for this event. Jiġifieri inti qed tħallas għat-toroq li se tgħaddi minnhom ir-reġina, imma m'għandekx dritt tkun taf milli ma toroq se tgħaddi r-reġina. U aħna naħsbu li din hija inġustizzja kbira. Aħna nemmnu li għall-inqas iċ-ċittadin għandu jkollu dritt li jkun jaf minn fejn se tgħaddi r-reġina. Fittixna, indagajna, tħallna fil-fond, imma kif tistgħu timmaġinaw kienet impossibbli li jgħidulna minn fejn se tgħaddi r-reġina. Sakemm irrealizzajna li kienet ħafna aktar faċli milli konna qed naħsbu. Fittixna u investigajna biex insiru nafu minn fejn se tgħaddi r-reġina meta tkun hawnhekk, ma rridux jgħidulna baqgħu ma qalulniex u ħriġna nsuqu fit-toroq, infittxu kull fejn qed jagħmlu xi xogħol fit-toroq għax dak ifisser li minn hemm żgur se tgħaddi r-reġina. Kxifna l-ewwel triq, sirna nafuha, triq Sertemi Żammejt fl-imġar, minn hawn żgur se jgħaddi xi ħadd minn taċ-ċogim għax din hija triq li tagħti għalajn tufi ħaffenet jgħidu li se jkunu joqogħdu xirjus kbar taċ-ċogim. L-ewwel waħda Sertemi Żammejt nafu li ma jgħid, inkomplu fitxu r-rotot tar-reġina. Naħseb sibna oħra, din triq li ilha tibki għar-roqa ta' Armak ma nafx kemm u fl-aħħar għamluha. Di żgur se tgħaddi minnha r-reġina. Ħaniċċekkja ħankun ċert? Frisk, żgur tgħaddi minnha din. Kif qegħdin taraw, kull tabella orange li hawn fit-toroq ta' Malta ifisser li se tgħaddi r-reġina minn din it-triq. Hawnhekk jidher li m'għandhomx bżonn jagħmlu la Tarmac, imma nnutajna li qed jagħmlu bankina. Din it-triq ukoll qed nissuspettaw li hija waħda mir-rotot tar-reġina u l-bankina qed nissuspettaw li għamluha għar-reġina wkoll. Infatti qed ngħidula bankina tar-reġina. Ma nafx ħadd tagħmel biha reġina, imma għamlu ilha. Din hija triq oħra li qed jirranġaw la Central Strip darba, din hija triq li tagħti għall-imrieħel imma wkoll għall-ħattart fejn hemm il-Palazz tal-President fejn ġie rivelat li se tkun qiegħda toqgħod ir-reġina. Ġifieri din is-Central Strip x'aktarx għar-reġina wkoll għad irid jimlewilha bil-fjuri naturalment biex tkun tista' tgħaddi minnha. U l-Coast Road, il-famuża Coast Road, dan mhuwiex proġett li beda issa għar-reġina, imma proġett li ilu ġej mill-gvern ieħor, imma issa huwa l-mument opportun biex jinfetaħ u jidher li fl-aħħar forsi għal meta tiġi reġina il-Coast Road ħadd tinfetaħ. U soqna l-airport, għax għedna jekk ir-reġina tinżel bl-ajruplan l-airport, bil-fors li xi triq viċin l-airport ħajamlu la Tarmac u zibna. Il-marsa u t-toroq ġodda bit-Tarmac, tanti huma ġodda li għadhom laqqas għamlulhom laqqas żebħulhom il-lines ta' traffic. Tiżgur għaddi minna reġina bil-fors. Sibna oħra triq għajndwil li tagħti għal Kalkara fejn ir-reġina se jkollha xi ċerimonja speċjali. Triq oħra lesta nadifa bil-lines misbwejn lesti għal meta tiġi reġina. Qed inħossha tant friska u nadifa li qed iħoss nista' nimtet fuqha. Naħseb lesti, dorna t-toroq f'Malta li qed jagħmlu xogħlijiet fihom u nistgħu ngħidu b'ċerta ċertezza illi dawn it-toroq se tgħaddi reġina minnhom. Jiena ġbart blokka Tarmac, nimmaġina li blokka Tarmac mill-art biex tikkommemora is-sena li fiha ġiet ir-reġina u li fiha ftaħna l-Coast Road u rranġajna ħafna toroq li tant konnilna nokorbu biex nirranġaw.
jekk tixtiequ takkwistaw biċċa tarma kommemorattiva tas-sena meta ġiet ir-reġina u rranġaw l-attoroq, ċempluna jebatunna Facebook. Nifhem illi ħafna minnkom jistgħu jkunu rrabjati għax min jaf kemm ilkom tiġru wara l-Kunsilja u l-Gvern biex jirranġawlkom it-triq u ma rranġawilkomx u issa qed jirranġaw għar-reġina, u allura nixtieq lillum ninaqdu flimkien bħala poplu. Intom li għandkom triq li jilkom tokorbu biex jirranġawilkom, intom li ċempiltuli bla kantonier biex niġi niffilmjaw għadni ma kellix ċans niġi. Ninaqdu flimkien, aqbdu t-tablets jew mobiles jew computers li għandkom u nikdbu fuq Facebook jew fuq YouTube jekk tara fuq YouTube. Jien nixtieq li r-reġina tgħaddi minn triq u semmu triq li tixtiequ li r-reġina tgħaddi minna u wara jkdbu #rototta-reġina. Kulħadd jiktibha aħna nagħmel issa wkoll jiena nixtieq li r-reġina tgħaddi minn din it-triq u għamlu post biex forsi jarawha jgħaddu r-reġina mit-triq tagħkom u ma tafx kif jirranġawilkom. U jekk ma jaqdunix, jekk ma jgħaddux ir-reġina mit-toroq li rridu aħna nagħmlu hekk l-aħwa. Dakinhar li jkun hawn ir-reġina niftehmu kollha flimkien u kulħadd joħroġ idur dawra bil-karozza. Noħorġu nduru dawra fil-vojt, ma jimpurtax, bla sens induru x'imkien fit-toroq. Basta nwaħħlu l-Malta bit-traffic u nwaħħlu r-reġina fit-traffic. Tinsewx, #rototta-reġina. Aktar ħsibijiet mill-istonku tiegħi għall-istonku tagħkom il-ġimgħa d-dieħla f'Xaraba. Mela, ħankomplu bid-diskussjoni hawnhekk. Mela, għandna xi ħadd Mr. Ian Mifsud jew min se jitkellem Ian. Mill-persuna li jieħu ħsieb il-lezzjonijiet u xek it-teachers, inti Stephen u xek, mhux qed narak bil-bajnej, bid-dawl fajnejja, skużani. Stephen u xek. Iva, għajdilna Stephen mela. Ir-referejna għal daw il-lezzjonijiet, sewa? L-ewwel jiena uffiċjal edukattiv tal-PSD, tajjeb. Ok, tidher. Tqalu ħafna affarijiet importanti, ġifieri li dak kollu li jsir irid isir b'komunikazzjoni mal-ġenituri, tajjeb, u li l-materjal li jitqassam fl-isker irid ikun age appropriate. Issa aħna il-PSD nibdew mill-it-tfal ikollhom 7 snin. Ġifieri f'tal-istati jisu jiġi R3. Tajjeb, qabel ma nibdew lezzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-iżvilupp ta' tfal, isiru laqat mal-ġenituri biex il-ġenituri jkunu jafu eżatt sa jsir fil-lezzjoni, it-tip ta' materjali jintuża, tajjeb, ħalli anki nħolqu komunikattiva bejn il-ġenituri u l-għalliema. Aħna nemmnu li l-ewwel edukatur huwa il-ġenitur u l-għalliem ikompli wara l-ġenitur. Allura importanti li daw il-laqat isiru biex nenfasizzaw dan il-fatt. Ħafna ġenituri li jiġu għal daw il-laqat japprezzaw daw il-lezzjonijiet għax xi kultant iħossuhom skomdi jitkellmu fuqhom daw l-affarijiet. Ma nafx tiġi issaqsi xi ħaġa, Peppi. Le, jiena li kont nsaqsi kien hawn anke lajdut, għax mhux lajdut, insomma, jingħad mill-grupp illi qajjem din l-ixu illi isu l-Ministeru qed jaħdem fil-qafas tal-WHO, il-World Health Organization, u din fil-fatt għandha telenka ħafna affarijiet anke minn tfal minn 0 sa 4 years, pereżempju. Telenka. Intom meta isaqsu tfal tgħidulhom fuq affarijiet li jista' jkun anke jiffaċċjaw it-tfal jew nkella jkollu tgħidulhom fil-klassi. Għandek tifel jew tifla li jsaqsik ċertu mistoqsijiet, ifisser li jrid isir jaf u l-għalliem huwa fid-dmir li jirrispondi. Issa di l-kwistjoni tal-WHO hija referuta għaliha għax ħarġu linji gwida mill-Ministeru fuq l-edukazzjoni sesswali u relazzjonijiet. Ta' min jgħid l-linji gwida ma ħarġux bl-addoċ kien hemm konsultazzjoni sħiħa mas-sur mastrijiet tal-primarja u tas-sekondarja. Wara l-konsultazzjoni mal-heads of school kien hemm konsultazzjoni mbagħad mad-diretturi ġenerali. Ġifieri kien hemm konsultazzjoni sħiħa. Mbagħad il-Ministru approva daw il-linji gwida u ħarġu. Il-linji gwida jirreferu mhux biss għad-dokument li joħroġ il-WHO, imma l-dokumenti oħra li joħorġu l-Ingilterra, il-UNESCO, dokumenti mill-Kanada. U tista' jogħġbok tal-aħħar isserraħ ras in-nies, għax ovvjament għandhom raġuni jinkwetaw meta tal-social media kien hemm ħafna kienu qed jiktbu illi intom se tagħlmu l-tfal fuq il-masturbazzjoni, kif jimmasturbaw, eccetera. Din hija vera. Le, is-sillabu
tal-PSD qiegħed online, jiġifieri min irid jista' jidħol u jarah tajjeb. Ovvjament, ta' ċertu età, meta tfal ikunu 10 u 11 sena, ħatitkellem fuq, jekk ħatitkellem fuq il-bniet, ħatitkellem fuq il-period. Tajjeb, jekk ħatitkellem fuq l-iżvilupp tas-subien, il-masturbazzjoni ħatitkellem fuqha. Imma aħna qed ngħidu fl-età li hija appropjata, jiġifieri age appropriate. Imma aħna mhux qed nitkellmu fuq kinder u fuq year one, l-ewwel nies hemmhekk is-suġġett ma jiġix mgħallem. Mhux hekk das-suġġett. Ekku, importanti kif qal is-sinjur hemmhekk li l-għalliema jridu jkunu mħarġin biex jagħmlu dawn l-affarijiet. Dik naħseb hija kruċjali. Ok. Kemm ikollhom żmien? Kemm ikollhom żmien meta jibdew dawn il-lezzjonijiet? Fil-year 3, 7 years. Minn 7 il fuq. Imma nibdew, importanti li nifhmu ta' 7 years, nibdew nitkellmu fuq kif jiżviluppaw l-annimali, kif jiżviluppa pjanta, u mbagħad ta' 8 years nibdew nitkellmu fuq l-iżvilupp propju ta' tifel u tifla. Ok, ma talmuhomx kif intom qed tajtu x'hekk. ħanamlu ċara. Xiġifieri kif? Qed titkellmu ta' 11 sena fuq il-masturbazzjoni. Le, ma nasibx għandek għalfejn toqgħod tgħidilhom kif jew mhux kif. Ma naħsibx, naħseb it-tfal ikunu jafu waħedhom jiena ta' dik l-età. Le, biex inkunu ċari. Ok, mela. Jidher li qed jgħiduli li ċempel is-sur Ivan Grek Mintoff. Hello, jgħat fuq l-linja. Insellimlek, Peppi. Insellimlek, Ivan. Staqni kont maħna, imma rifjutajtu li tiġi. Anka ħanamlu għacċara, Peppi. Anka jena xtaqt ħafna. Aħna vintajna l-program, ħabba fikom, ħabba li għattu. Niddiskutu jena u flimkien fuq da, ġifiri, għara ma taħsib xaħat barra. Jaħseb li aħna ma rridix niġu l-lejla, ħafna niġu l-lejla. Ok. U għal raġunijiet li, ovvja, kif qed nisimgħu il-programm issa għaddej issa, hemm ħafna misinformazzjoni kera ħafna Pep, jiddispeċini ngħidlek. Ok, stajtu kontu għaw biex tirranġaw għal il-misinformazzjoni. Qabel ma nibdew però Pep, inneħħilek il-kappell ħafna għax kellek aġenda ċara, meta tkellimna kellek aġenda, jiena rrid nippuxxa dawn il-kodba, dik kienu t-klim tiegħek, jiġifieri hemmhekk ftemna jiena u int li s-sitwazzjoni tagħna kif kienet. Imma li tgħid li jiena qeddit lil xi ħadd jew irrakkattajt lil xi ħadd dan mu minnu xejn u hija gidba Pep u biex wasalna sem kera ħafna, kera ħafna. Li ġara dal-għodu biex kun taf, jiena ċempilt u saqsejt għal 80 biljett, min irrispondini qedtu iggarantili x'għand in-nies qegħdin online bħalissa tisaqsu. U saqsew. Ara mhux immorru niġu hemm u ma tħallniex nidħol, għax ħanħallsu għal minibuses, ħanħallsu għal l-affarijiet kollha. Saqsejtu darba u konfermali. Saqsejtu tnejn u konfermali. Saqsejtu biex itina l-kelma tiegħu. Ma saqsejtux iktar minn darba. Aħna għandna. Jinta f'xed jiddispjaċini Ivan. Uba jimporta, uba tkellem. Kull darba biex ħadd jipprova jkellmek. Le, mhux sewwa, ħadd kompli. Imma ħallini nagħmel dal-punt. Għandek iċ-ċans titkellem fuq din l-ixxu qed taħliha fuq il-biljetti. Illi rittu. Għandek ċans tkellem fuq l-ixxu. Tajjeb. Emmek, intom ma zammejtux il-kelma ta'kom. Ma dawn in-nies li xtaqgħu jiġu hemm jisimgħu l-affarijiet il-verità. U intom minflok zammejtu l-kelma ta'kom, issa tgħid li jiena kont bully magħkom, jiddispeċini kontu intom il-bullies. Ħaniġu għall-affarijiet iktar kif suppost. Ivan, sorry, jimporta, ma jimporta, għax mux fair, qed titkellem fuq it-tim tiegħi b'dal-mod. Tikkonferma li dolodu ċempelni tikkonferma jimporta? Intom wettuna il-biljetti u meta ndunajtu li iktar minn nofs is-sala ħajkunu ġenituri rrabjati, għamiltu minn kollox biex Mu vera xej, int qed tikdeb. U ħanajdlek qed tikdeb. U jekk mhux vera mill-libel, int qed tikdeb. Int qed tikdeb. Issa tista' titkellem fuq is-suġġett u paċenzja. Is-soltu storja tafu li tisimgħu u ma ħallejtuhom tisimgħu il-verità. Ma persuna li jikdeb id-dispjaċini ma nkux nista' nqaddej. Issa, mela, jimporta. Ivan, qed taħli ħin prezzjuż. Qed taħli ħin prezzjuż.
tal-ġenituri li huma nkwetati fuq dal-kodba u inti moħħok fil-biljetti. ċoċati Pep, kun fil-verità man-nies, għax titqu bihom in-nies. Titqu bihom in-nies, Pep. Kun fil-verità, meta trid nagħmlu programm serju, Pep. Meta trid. Fuq id-drittijiet tal-ġenituri meħuda minnkom għax inti biħed minnhom il-ġenitur qed tħoddu dritt tiegħu u għatta parsi fuq hekk u għatta parsi fuq hekk. Inti Ivan, ħansaqsik xi ħaġa, inti qed li fis-sala barra 80 li rid tiġġib l-imbazzaru 100. Illum ta' il-ġimgħa tiġi tgħidilna trid iġġib 80 ruħ u mitruħ. X'qed taħsebna lilna? Qed nagħmlu l-passitti qed taħseb inti. Imma ma jimpurtax. U jew niġi jew ma niġix għattilna. Jew iġġibhom ma niġix. Ivan, ħansaqsik xi ħaġa. Kemm kienu se jkunu n-naħa l-oħra? U intom ikkonfermajtu. Okay, Ivan. U intom ikkonfermajtu. Kemm kienu se jkunu? U intom ikkonfermajtu. Jiena naħseb li mhux fair fuq in-nies li noqogħdu naħlu żmien fuq il-biljetti. Għaxet jisimaw il-gideb, għet jisimaw il-gideb, inti waqqaftom. Ok, bħalissa għet jisimaw il-tikdbu. Skużawni, għanna nis jikbu. Tajtu l-kelma ta'kom. Wara li jintom taħ. Li ma kellekx argument suq. Ivan, għaw il-PRO. Dan jirrapprezenta. B'importanti tifhem, dan jirrapprezenta il-lima għaw l-ġenituri tal-iskejja tal-istat. Tajjeb? Minuta, irrit ikelmek. Jista' jkelmek import. Għajdlu, Ruben. Ivan, mistoqsija waħda għandi l-ewwel nett ma milx kuntatt magħna bħala assoċjazzjoni, ġifieri. It-tieni ħaġa xtaqt insasik, jekk rajt il-kodba. Inti rajthom il-kodba, Ivan? Jien rajthom il-kodba, Iva. Rajthom il-kodba. Okej. Saqsik xi ħaġa jista' jien jekk ma importax. Jekk ma importax. Sinjur skużaj missajt ismek. Ruben. Taħseb li f'Malta għaw xi ħadd il-fuq mill-liġi? Min għaw il-fuq mill-liġi? Qed insaqsik. Inti saqsik domanda. Issa inti insaqsik domanda lilek. Għaw xi ħadd f'Malta li huwa il-fuq mill-liġi? Min taħseb li għaw il-fuq mill-liġi inti? Jiena naħseb li ħadd ma minn fuq il-liġi. Qed insaqsi lilek. Inti taħseb għaw xi ħadd il-fuq mill-liġi? Sa fejna fin il-liġi? Għax il-liġi illi id-dritt tal-ġenituri miktuba ferba liġijiet tajtom l-Beppi qed jiġu miksura issa. U aħna qed ngħidu dan mhuwiex tajjeb. Att numru 7 tal-edukazzjoni semmejni. Att numru 7 tal-Education Act semmejni ħafna fil-press release fil-fatt li għadna li l-ġenitur għandu dritt jiddeċidju hija dibattibli imma hekk tajt il-liġi. Issa, imma inti bl-istess mod tista' jekk inti tikkwota dik il-liġi ħadd iddeċidi inti fuq it-tifel tiegħek. Ma tistax inti tiddeċidi. U paċenzja, ma tistax tiddeċidi imma li l-ebda tifel u tifla f'Malta ma tiġi edukata fuq da suġġett. Għax inti tħoss li huwa ħażin. Hu paċenzja, jekk jogħġbok. Min qed jgħidlek li aħna dawk l-eluf ta' il-kodba huma għodda importanti. Permetti ħallik mill-kodba tisma' daqsxejn hu paċenzja bija. Aħna qed ngħidu, aħna għandna dritt nedukaw it-tfal tagħna. Skont it-twemmin tagħna dak huwa sagru santu xejn u xejn la Ministru, la Peppe Zoppardi, la ħadd ma għandu dritt, jieħu dak id-dritt. Dak irridu aħna biss, ma rridu l-ebda mod l-imponu fuq ħaddieħor. Ħaddieħor jieħossib it-tfal tiegħu. U kif iridu, jekk irid jallimhom sessualità, masturbazzjoni, dak jagħmlu hu. X'kienet il-pożizzjoni tiegħek? Ivan, x'kienet il-pożizzjoni tiegħek meta saret id-diskussjoni? Intom ilkom għaddejn sigħat. Aħna rridu biss id-dritt tagħna li t-tfal tagħna nedukawhom kif irridu aħna. X'kienet il-pożizzjoni tagħkom Ivan meta sar il-konsultazzjoni dwar il-National Curriculum Framework? U ma nafxiex. Fejn saret il-konsultazzjoni mal-ġenituri? Ma ħadd sem inti? Ħadd ma kellimni lili u jiena niddeċidi fuq it-tfal tiegħi. Tirċevihom iċ-ċirkolarijiet? Le, isma' nistew. Ċirkolari mhux konsultazzjoni. Biex tattendi laqgħa. Mux konsultazzjoni. Attendejt dal-laqat jew le? Attendejt Ivan dal-laqat dak li taqsi. Għax għaw it-taħwit kollu, għaw il-finezza kollha. Il-liġi tgħidlek int u ħadd ieħor ma jista' jgħallem xejn kontra it-twemmin tiegħi. Dik hija l-liġi.
Ok, għaw Roger, jishtiq jirrispondi. Importanti, Ivan. Il-kodba diġà qegħdin fidejn it-tfal. Kontra ix-xewqat tal-ġenituri. Flimskejjel, Ivan, minuta. Flimskejjel, Ivan, edin. Minuta. U intom għedtilhom, le, it-tfal tagħkom iridu bil-fors jitalmu affarijiet kontra r-rida tagħkom. Dak huwa ksur tal-liġi. U hekk f'Malta ma ħadd il-fuq minn. Ġol il-skejjel edin, Ivan. Importanti. U jekk ma tidux tifqu, aħna ħanwaqfukom. Aħna ħanwaqfukom għax il-liġi magħna. Ivan, tajjeb najdlek, Ivan, importa, Ivan, tajjeb najdlek li għadu kif sar servej tal-Eurobarometer, kien hemm ir-riżultat tiegħu il-biraħt l-ula. U 75% tal-ġenituri qalu li jaqblu li fl-iskejjel ikun hemm edukazzjoni LGBT. Ma nafx rajtu dan il-ġismu. Issa, ħaj jitkellem, ibqa' fuq il-linja, no problem. Iva jaħasra Pep, tħawwaċ għamilli pjaċir. Jekk il-human right huwa ta' l-individwu, mux tal-75%. Iġifiri inti, Ivan, irrispondini. Il-maġġoranza tal-Maltin ma jaqblux Pep li familja jgħamula minn żewġ familja. Inti qed tgħid li l-ġenitur għandu dritt. Il-familja Maltin ma jaqblux li l-familja. Irrispondini, Ivan. Xiex li tfal tagħna kontra r-rida tagħna, għamil li pjaċir Pep. Ok, mela, Ivan. Inti qed tgħid illi taqbel li l-ġenitur għandu dritt joħroġ it-tifel mill-lezzjoni. Pereżempju, jekk titkellmuh fuq abbuż, pereżempju, għandek dritt toħorġu inti t-tifel u xejn. Issa ħatibda trikkjak tas-soltu. Ħassemmi l-Hitler u ħassemmi l-istorja. Daw l-affarijiet li għalmuhom fil-PSD. Ħanejlek Pep. Il-verità hija. Għandek dritt toħorġu jew le, iva jew le għajdi. Il-verità hija issa stess il-liġi qiegħda tiġi miksura u inti qed tiddefendi min qed jikser il-liġi. Jiena, Jiena il-liġi għal kulħadd, il-liġi m'hemm ħadd il-fuq. L-imskejjel għandhom dak kodba. Apparti mill-liġi hemm moralità, mela mhux liġi biss, hemm moralità. Jiena ma naqbilx mal-abort, għandi dritt ma naqbilx mal-abort. Iva għandek. Jien ma naqbilx mal-abort laqas. Jiena ma naqbilx li familja, ma naqbilx li familja hija mammula minn koppja tal-istess sess tal-affarijiet. Jiena ma naqbilx li inti it-tfal issa l-istat issa qed jgħallem it-tfal tagħna ta' 7 snin. Inti m'intix Mhux sija ma dawarx sentejn. Mhux sija ma dawarx sentejn. Xini? Għaliex? Ja Ruben, jien. Sorry, ta' minti x'qiegħataw. U titkellem inti biss. Minn fuq ħajkellmek Ruben. Mela, mhux hekk. Tagħmlilna l-speeches. Ivan qed jibqa' jsostni kważi li qed jgħid isma' jien ma naqbilx li hawn koppji tal-istess sess, din hija realtà. Ir-realtà hija di. Ir-realtà hija di. Naħseb nhar il-ħadd. Mhux sija ma ġenejx l-arloġġ lura. Ivan, ħanajdek di, hawnhekk għandi l-xana jaħdejja. U vera, ma kienx il-liġi li tirrikonoxxiha, hawnhekk għandha l-identity card il-ġanaja. Il-liġi qed ittiela, il-liġi li qed issemmijiet. Nispera li taħseb li għandha dritt. Mela, ħaj jitkellem is-Surjiet. Verament, qed naqgħu għaż-żuffiet. Mhux hekk. Mela Mela, Ivan, tista' tgħidilna li ma skejjel għandhom daw il-kodba li qed issemmi? Mhux lilek Pep. Qed insaqsik li ma skejjel. Ħu paċenzja Pep, ħu paċenzja. Lill-Ministru li qed jikser il-liġi, mhux li qed jgħid l-affarijiet kollha, lill-Ministru u lill-teachers tal-PCSD għalulu ejja ħanoru bajnejna. U għedhom li ħaj jismaħħom. U ta' xamel? Ma semaħħomx. Inti tqajt mal-Ministru Ivan. Inti tqajt mal-Ministru Ivan, li tinsaqsik mis-soqsija. Inti tqajt mal-Ministru Ivan. O le, jiddispjaċin inti pritka. Pritka tittamel inti mux tiddiskuti. Iġifiri ma ġejċ u tittoqt tipritkalla. Ismani, inti tqajt mal-Ministru. Inti tqajt mal-Ministru Ivan. Ivan. Meta inti diktar kelma miegħi u mal-ġenituri. Le, jien mhux riġu qadam l-elektroniku. Int qajt mal-Ministru Ivan. Oh, please. Ivan, int qajt mal-Ministru qed insaqsik.
saqsejnieh biex jiġi fuq il-programm. Le, int għajt miegħu, int għajt miegħu mal-Ministru. U ma ġiex! Le għajdi int għajt ma daqas. Id saqsik mistoqsija u tirrispondini oħra. Mela, għatlek, int għajt mal-Ministru inti. Et nerġa' ngħidlek, jien stidintu biex nintaqgħu. U ma ġiex. Imma kellek tintaqa' miegħu, kellek tintaqa' miegħu. Nista' nsaqsi xi ħaġa bħala assoċjazzjoni. Ivan, bħala assoċjazzjoni qed nerġa' nsaqsik. Inti semmejt li hawn skejjel li għandhom tal-kodba. Tista' tgħidli li huma? Ħanerġa' ngħidlek. Lilek le, lill-Ministru. Ejja Ivan, Ivan, qed tikdeb bħalma kdibt fuq il-biljetti u fuq it-tim ta' Xarabank. Qed tikdeb issa wkoll għax ma jeżistux dal-kodba. Qed tikdeb. U jekk inti u jekk taħseb li qed nikdeb jien, għamil li libel. Meta trid. Mhux libel. Mela, ngħidlek giddib. Ngħidlek giddib, għamil libel inti. Okej, mela, lej ma nagħmilx libel li ma niddellettax bihom. Mela, tista' tagħmel is-Surien. Ħallek mill-livelli. Mela, out tal-education. Jimporta tibqa' fuq il-linja, tibqa' fuq il-linja, jekk tittaqta. Il-propaganda tiegħek Mela. Għajdilna. Numru ta' kjarifiki. Bil-battalja ħaddejja. Kompli. Numru ta' kjarifiki. Mela, tajjeb illi semma dritt tal-ġenitur biex ukoll jikkontribwixxi f'x'għandu jiġi mgħallem l-tfal. 100% nikkonfermaw hekk għandu jkun. Hemm ukoll id-dritt u l-obbligu tal-Istat illi joħloq ukoll il-kurrikulu nazzjonali. Dawk huma tnej drittijiet illi jridu jiżżewġu flimkien. Irridu naraw kif kemm jista' jkun fil-waqt li l-pajjiż ikun qiegħed joħloq dak illi suppost qed jiġi mgħallem biex l-individwu jikber u fl-istess ħin ikun nafu ħajkun effettiv f'soċjetà fil-milja kollha tagħha mill-aspett ekonomiku imma aspetti oħrajn ukoll. Irridu naraw kif mbagħad f'kuntest lokali fejn hemm bżonn isir diskussjoni issir flimkien ma' ġenituri. Imma din is-sat qabel mhux is-sata. Ma nafx. L-MUT stess qalet, l-MUT stess qalet. Stqarrija li ħraq rajnija. Ma saret l-ebda konsultazzjoni la ma' teachers, la ma' Sur Grek Mintov. Issa ħassir allura inqabdu jiksru l-liġi allura. Jiddispjaċini ħaġa waħda. Għandha bżonn issir. Sur Grek Mintov. Ma nafx għalli ma skejl jgħet referi, nifhem illi ma għawek mhuwiex il-post appropjat fej jissemmew skejl u m'għandix diffikultà illi għawek ma jissemmewx. Iju, għawek għandek id-Direttur Ġenerali tal-Kwalità u l-Standards f'Edukazzjoni. Tista' ċempel nhar it-tnejn fuq 2598-2404 u tista' tkellem lili personali. M'għandix diffikultà ta' xejn. Ħu paċenzja, xejn paċenzja bija. Jiena intqajt ma' ġenituri, intqajt ma' tfal tagħhom. Dan it-talim mhux fuq il-kodba, fuq il-gender indoctrination jinteressani. Il-kodba parti biss minn dak li qed isir ħażin. Dak qed isir issa, intqajt ma' ġenituri, ikkonfermaw, it-tfal tagħhom ikkonfermaw, teachers ikkonfermaw. Kodba fuq il-book lists tal-iskejjel rajnihom ukoll. Tajjeb, il-kodba nafu fl-imskejjel qegħdin. Mela daqqa l-Ministru jgħidilna maħni, serħu raskom, maħni, nqasmu l-kodba u l-kodba tqasmu. Serħu raskom, it-tfal mux tajmissu. Għaw ħafna nis irridu jitkellmu, Ivan. Gideb, gideb, għaw sejt tikbu. Kulu fil-verità, għandkom aġenda kera, tidu bil-fors timponu fuq it-tfal tagħna, aħna ma nħallukomx. Ora, Ivan, mela, tajjeb. Ikkonkludi inti jekk jogħġbok? Minna ħatana ġa niftaħ l-istedja tagħna. Apparti li d-diskussjoni tajjeb li ssir f'livell ta' skola mal-kapijiet tal-iskejjel u fejn hemm xi dubji ġu mistoqsija, fejn imbagħad ma jkunx hemm biżejjed kjarifika tajba, bil-qalb kollha aħna qegħdin hemmhekk fid-direttorati biex inwieġbu l-mistoqsijiet li jkun hemm mistoqsija lil. Okej, nirringrazzjak. Okej, Ivan, mela, għaw James. Ivan, għaw in-nies. Iridu jiddiskuti miegħek, tajjeb. Ivan, għajdu, Ivan. Jena messaċ wieħed biss għandi, indoctrination of gender ma teżistix. Teżisti u qed issir. Le, ma teżistix. Teżisti u qed issir. Tieħ ċans ħajajdlek, Ivan. Imma l-verità, paċenzja, Denja. Teżisti u qed issir. ċarissima. Nitgħallem it-tfal li hemm gender differenti, iva, tista' tgħallem it-tfal, imma t-tfal ma tistax tbiddolhom milli huma. It-tfal jitwiedu kif huma u ma jinbidlux. It-tfal ma jinbidlux. Għalhekk Peppi kellna bżonn l-udjenza tagħna xi ħaġa. Għax inti għandek udjenza tibbekkejlek biss. Qed tifhem u dak huwa erq.
Għax hemm ħafna ġenituri li qegħdin ibatu, qed isofru, jafu x'qed isir għax it-tfal tagħhom jgħidulhom il-teachers qed jgħidulhom inti m'intix boy, inti m'intix girl, mela l-gender indoctrination qed isir mhux Mela, Ivan, important. Ivan, mela, Ivan, inti għadek kif għamint tal-legazzjoni li hemm teacher, jew teachers, il qed jgħidu l-tfal, inti m'intix boy, inti m'intix girl, inti entità. Ok, tista' tgħidilna mhux oner. Il-Ministru mhux qed tiċċellinġja biex tgħid. Le, bħala ġurnalist issa. Int bir-rispett kollu Pep. Inti għajatni giddib, jien ngħidlek il-voċa tal-gvern. Tajjeb jiena l-gvern fil-kellem għal voċa porta. Il-gvern jaf li gideb meta qal ma tqasmux tal-kodba. Nafu l-iskejjel nafu kollox. Mela, ġifieri inti se tmur ħalli niffollowjaw għadi. Ivan, għan niffollowjawa. Inti se tmur għand il-Ministru u tgħidilhom id-dokumenti fidejh. min qed jagħmilhom. Il-ġenitur li ġi jgħidlek daw l-affarijiet. Mar għand il-headmistress jirrapporta. Iva. U x'għamlet il-headmistress? Il-headmistress qaltilha jiddispeċini u staqsira biex toħroġ it-tfal tagħha mill-klassi. Tajjeb, dritt. Għaltela l-headmistress, ok. Din l-istorja, Ivan, din l-istorja se niġru warajk u se niffollowjawa. Ħankunu nafu min qed jgħid il-verità. Ħaniffollowjawa, Ivan. Kif nagħmlu meta jkollna tal-kummenti. Ħaniffollowjawa. No problem. Ħalli n-nies ikunu jafu l-verità. U tiġi hawn fil-programm hekk trid u għajja m'għandix problema. Jiena u int waħedna. Tajjeb? Mela issa ma tismen inruħ. Mela issa ma tismen inruħ. Jienu ħint biss. Mux emotional kolla, mandu xejn xaqsa mal-gender indoctrination. Tajjeb, nistaw nikkonkludu l-programm hekk jogħġbok issa. Nirringrazzjawk, aħna wara kollox natuk l-ispazju, offrejniwlek l-ispazju m'għandniex problema, m'għandniex problema, għamilna l-programm. Propju ħabba in-nies li xtaqgħu jiġu ma tajtux spazju. Ivan, ħaġa waħda se ngħidlek, intom qed tikdbu. Illi intom aħna ma rridnikomx iġibu mitruħ jew twin irruħ għax in-naħa l-oħra kien hawn. Ismani, miktubin daw jaħasra. Jien mhux hekk qedlek intom tajtuna l-kelma li tmenin ruħ jistgħu jiġu tliet darbiet u mak ma żammejtux il-kelma. U jien qed ngħid, Ivan, mhux hekk qed ngħidlek. Asmajtni jaħasra. Jien qedlek, hu paċenzja bija biss. Jien qedlek li intom rridu ġibu 80 u mbagħad 100 illum ta' llum rridu nanżuraw is-sala u nġibu lilkom. Ok, mela, minuta. Intom rridu tieni ċans. Għax laqas inti Alla, ħarġ ġibt menin miegħek, jgħidu kollha hekk ukoll. Għax konna nitkellmu paċenza. Tmenin bħalek. Unbelievable. Isma, Ivan, ngħidlek ħaġa waħda biss, hu paċenzja. Jien se nagħmillek dil ħaġa. Hawnhekk hawn in-nies. L-oħrajn li int minn għalik li huma favur il-kodba. Jien se ngħid il daw in-nies, hawnhekk, hawn. Daw in-nies kollha li qegħdin hawn. Kemm minnkom ġew minn mħabba li intom favur il-kodba? Ollu subajkom. 2 min-nies ġew minħabba l-kodba, Ivan. 2 min-nies kontu se tkunu, 2 kontra 100. Biex tara kemm aħna bajjiż. 2 min-nies hawn. Saqsejthom oner. Nirringrazzjak il-lejli tajjeb, Ivan. Mela ħanalqu l-programm, nibdew nieħdu l-aħħar kummenti. Mik. Bazzikament, nuhu pjaċir li jsiru programmi bħal daw, għax l-edukazzjoni huwa dritt uman li nedukaw it-tfal tagħna, huwa dritt uman li għandna it-tfal ikollhom aċċess għal daw il-kodba. Daw il-kodba nemmen li jgħinu ħafna li n-nies jaħdmu fl-imkien, għandna bżonn nibnu relationships biex ma jkunx hemm bullying, biex ma jkunx hemm affarijiet bħal daw fl-iskejjel. Okay. Mela jiena nixtieq nagħmel il-punt l-ewwel semmija Matthew ukoll kif ukoll James. Il-James minn hawnhekk ngħidlu għadek ma tafx it-tifla tiegħek meta tikber kemm ħadd tkun proud bik. Għax meta jaċċettawk il-ġenituri jista' ma jaċċettak ħadd. L-ewwel il-ġenituri l-imħabba tagħhom u daqshekk. Ok, fil-fatt hawnhekk hawn il-mama tiegħek u nixtieq insellmilha ma nafx fejn qiegħda u nirringrazzjah qiegħda ħdej Matthew. Jekk tista' tispjegalna di tal-gender malajr qabel nagħlqu Matthew. Mela hemm differenza bejn ġeneru, sess u orjentazzjoni sesswali. Mela is-sess huwa il-ġisem tagħna x'inhu.
Mhijiex biss il-ġenitali minn barra, imma anka il-kimika ġo ġisimna u anka il-riproduzzjoni ġo fina. L-orjentazzjoni sessuali hija lil min inħobbu lejn min aħna attratti sessualment. Mela għandek xi ħadd li iħobb persuna tal-istess sess huwa omosessuali. Xi ħadd li jħobb persuna tas-sess oppost huwa eterosessuali. Xi ħadd li jħobb iż-żewġ ġeneri huwa bisessuali. Il-ġeneru huwa jien ma' min nidentifika. U dik hija xi ħaġa li l-persuna tħoss. Mela għandna is-sess li hija l-ġisem, għandna l-orjentazzjoni sessuali li hija l-qalb lejn min jiena miġbud u għandna l-ġeneru jien ma' min jien nidentifika. Ok, nirringrazzjawk ħafna Matthew li kon magħna u anka tar-riċerka li għamilt propju ħabba l-programm. Roger? Jiena appell biex flimkien bħala edukaturi għallima u anka ġenituri nużaw kull ħaġa disponibbli li għandna dal-kodba u anzi għandna bżonn iktar minn daw l-affarijiet biex nagħmlu soċjetà iktar tolleranti, speċjalment għat-tfal tagħna. Għax jistgħu jkunu tfal tagħna li jiġu bżonn dawn l-affarijiet. Joen? Jiena kif għad qabel u t-telefonata kienet ċara biżejjed, jekk il-ġenituri mhumiex se jaċċettaw ir-realtà u se jnibtu il-mibeda fulidhom nistgħu ndumu ntuhom kodba tfal l-iskola għax mhix ser taħdem il-biċċa tax-xogħol. Ok, Matthew tittaj xi ħaġa malajr. Kumment tal-aħħar minn naħa tiegħi Peppi huwa li l-iskola qegħdem biex tippreparana għas-soċjetà għal meta aħna adulti. U bħala edukatur u professjonist nemmen li l-iskola għandha tħaddan fulidna li naċċettaw u nħobbu il-kull minnu parti mis-soċjetà tagħna. Fid-diversità kollha tagħna li hija importanti. Inti ġifieri ma taqbilx li imorru tfal u noħorġuhom minn dik il-lezzjoni jew mill-oħra. Jien naħseb li għandna nitalmu fuq xulxin biex nifhmu iktar lil xulxin, Peppi. Billi nkunu kollha l-istess lezzjoni, ovvjament. Indri? Jiena l-appell tiegħi huwa biex nirrispettaw il-persuna. Dik kollox li nirrispettaw il-persuna. Ġifieri kemm qed affarijiet hawnhekk, il-bniedem jiġi l-ewwel. Qabel il-kodba u qabel l-affarijiet kollha, ġifieri. Nirrispettaw il-daw il-persuni li għandna. Ruben, mela, se niġu ejja Marli. Il-Maps ma rċevit l-ebda email mill-ġenituri kollha ta' Malta Għawdex li titkellem li daħlu l-kodba. Ġifieri rċevejna queries imma ħadd ma għalilna daħlu l-kodba kif qal is-Sur Ivan. Bħala punt finali jiena nemmen li aħna l-ġenituri flimkien mal-edukaturi rridu naħdmu flimkien biex noħolqu soċjetà li tittollera u tiċċelebra id-diversità. Dejjem konsultazzjoni mal-ġenituri. Ok, mela, qabel ma nagħlaq u nieħu l-James għax nixtieq nagħlaq James, għandna il-Passarummo, grazzi lil Kendigel li jtuna waħda l-kull min jiġi fissar. Għandna ċikkulatini desirably yours, tgħidu li ġew id-nejja, hija piġe. Passarummo tiġa għatta. Aġenda Malta, nirringrazzjaw għax mingħajrhom ma jistax isir dal-programm u naħseb. Ok, senatu tnejl kulħadd mis-sala oqgħodu hemm, daw vera jidru bomba ħanajdek. Mela, ħasra li Sur Ivan Grek li batulek li waħda ukoll għax wara kollox. Ma naqblux fuq l-argumenti ma niġġieldu fuq l-argumenti ma mhux bħala bnedmin. Mela, ħalli nagħlaq b'James. Ħodu paċenzja u naħlu klip tal-Ministru fl-aħħar. Mela. L-ewwel nixtieq nirringrazzja l-iskola tat-tifla tiegħi li aċċettawha jekk kif inhi. It-tieni nixtieq nagħmel punt żgħir rigward it-tifla tiegħi. Jiena t-tifla tiegħi ma nġelix tgħid l-istorja tagħha lil kulħadd, imma huwa l-deċiżjoni tagħha li tħoss li għandha grazzja li għandha nies li jaċċettawha u tixtieq timmultiplika dik l-acceptance. U hija parti wkoll minn NGO wkoll Gender Liberation li qed naħdmu ħafna mal-iskejjel biex jekk hemm problemi bħal maffaċċjati bħal maffaċċjajna aħna bħala ġenituri ikunu jistgħu japproċċjaw lilhom ukoll. U nixtieq ringrazzja l-poplu Malti in ġenerali għax vera hemm dibattitu iva u importanti li jkun hemm dibattitu, però acceptance biss irċevejna. U nixtieq ringrazzja l-kulħadd. Thank you very much. Grazzi ħafna, James. Mela, ringrazzjawkom, nibqaw nfakrukom li titħlu fil-Facebook, tikkommentaw 21249 jekk tidu tkunu magħna fis-sala. Mela, nistgħu ndaħlu l-aħħar kumment, il-kumment ta' tfal differenti.
Mela dan se jkun hemm xi okkażjoni fejn se ngħidu l-itfal issa se noqogħdu bil-qiegħda u se nagħmlu dawn il-kodba. Ma nafx għala dan daħlu f'rashom li qisu aħna. L-ewwel nett se npoġġu l-itfal bil-qiegħda u se ngħidulhom isma' aqraw dal-kodba. Issa inti gej? Le m'intix gej, mela sir gej. Aqra dak biex issir gej. Dawn mhux kodba dwar hekk dawn huma kodba fejn juru id-differenzi ta' tfal. L-tfal huma differenti, pereżempju. Hemm ktib minnhom vera ħelu li mhux kull tifla hija prinċipessa. U għaliex mhux kull tifla hija prinċipessa? Aħna konna ngħidula tomboy. Għax ngħidu ma fid dik it-tifla aktar tiġri u imqarba u fuq tagħha mill-bniet. U f'dan il-ktieb l-istorja ħelwa li hemmi li dik it-tifla għandha dritt tkun hekk. Bla ma jfisser li dik it-tifla lesbjana jew dik it-tifla trans. Inti tista' jkun il-personalità tiegħek tagħmlek hekk. Jiġifieri l-idea ta' dawn il-kotba hi li aħna ma jkollniex ġo rasna infaxxata din l-idea li tifel huwa hekk u għandu jġib ruħu hekk. Li tifla hija hekk u għandha ġib ruħha hekk. Għal-grazzja talla, il-persuni huma komplikati ħafna iżjed minn hekk. U t-tfal huma sbieħ ukoll għax huma ħlejqa komplikata. Okay. Nirringrazzjawkom il-lejli tajjeb. My life having to live as a boy was very bad until one day I told my mum and dad that I felt I was a girl. And they accepted me. So they let me dress as a girl indoors, so I could see if this was right for me. And that was good for me because my life was so much better, and if they'd had not let me live as a girl, I would have been even more sad. After that, when they saw that this was truly who I was, they let me live outside as a girl as well. The Gender Identity Bill was dedicated to me. I felt really proud of that. That means trans people like me will have better rights. Now I am very happy living as a girl. I am Willa everywhere, when I'm at home and at school too. I'm fully respected as Willa, and that's what other trans kids need. We should just be allowed to live as we are, because we know who we are. Trans kids need to be listened to. We don't have a disorder, and you can't change us. We are who we are.
qabel nibdew niddiskutu il-kodba kontroversjali u dak kollu li ġibbaħħom u l-istejjer li għanna likom, fl-ewwel parti għanna follow-up ta' dak li għamilna dwar il-burka, minn hawn niftiħor se jkollna lil Carol Mana, l-persuna li ilha 9 snin timxi madwar Malta għawdex bil-burka u lil Frank Portelli li assolutament ma jaqbilx maħħat tintaqgħu magħhom fit-tnejn dal-waqt, imma qabel għandna lill-Ministru Elena Dalli nilqgħu fil-programm. Inti wkoll tkellim fuq il-kodba u kumment qasir qabel nibdew fuq il-burka, il-kumment tiegħek fuq il-kodba daw il-kodba li qajmu. Il-kodba jirriflettu ir-realtà tal-ħajja li mhux kulħadd huwa l-istess hemm id-diversità huwa l-mod kif iż-żgħar tagħna nintroduċuhom għal din ir-realtà li se jiffaċċjaw f'ħajjithom. Ok, mela, dik hija interessanti u tistgħu tibdew tikbu fuq il-Facebook il-pożizzjoni li ħadet. Naturalment se jkollna min ma jaqbel miegħek xejn minn dali għadek kafar. Però jagħmlu fuq il-burka, mela. Meta kienet Carol kienet irringrazzjatek u qalet grazzi li se tħalliha tkompli tilbes il-burka u mbagħad f'daqqa waħda. Live let live tgħidu intom ħallu n-nies jgħixu jaħas ma nindaħlulhomx. Ma kif daqqa waħda se tindaħal il-di? Iwa paċenzja lil di. Ġej se tibda tiddaħal lin-nies. Il-libertà li jiena nilbes li rrid tispiċċa fejn il-ħtieġa tiegħek illi tkun taf minnu miexi fi triq, minnu ħdejk, minnu bil-qeda ħdejk, minn ġi kelmek, inti għandu jkollok dak id-dritt ukoll. Jekk jiena natti wiċċek, inkun qed noħodlok dak id-dritt. Iġi inti qed tgħid li inti għandek dritt illi tarani l-ħin koll. Imma din il-persuna, tajjeb, għax inti isek qed tgħid m'hemmx integrazzjoni jekk ma narawx. U m'hemmx soċjetà miftuħa, m'hemmx komunikazzjoni. Issa din il-mara, din il-Maltija din inti jekk bus se tħallija toħroġ, bil-prinċipju ma toħroġ din mingħajr burka, se talaqgħu issakkar għad-dar, ma nafx taf. Veru xejn. Mela, żgur li qed tagħmel. Għax ir-reliġjon. Saqsi lilha ħatara kull ir-reliġjon ma tgħidx. Ħa ngħidlek jien għadni kemm kont barra minn Malta. U kont qed niddiskuti ma' nies Musulmani din il-kwestjoni. L-ewwel ħaġa li qaluli dawn li qegħdin jitkellmu b'dan il-mod li ma jistgħux joħorġu, qaluli hawn converts għettilom Iva converts, għax fil-fattu ma Maltin li konvertew għall-Islam. Għallu li dik hija tipika u hemm studju wkoll li juru apparti l-esperjenza tagħhom illi dawn in-nies li jkunu converts imorru fl-estremità u fil-fundamentalizmu. Hija ma m'għandhomx dritt. Iva, le qed tneħħihom. Mhux qed le. Qed tindaħal Ministru għall-ewwel darba. No. Wara sentejn Ministru. Skużani. Qed tindaħal. Le. No, aħna qegħdin ngħidu hemm il-liġi u l-liġi trid tiġi osservata. Ma tistax tkun fil-pubbliku b'wiċċek mistur. Dik hija sempliċi u mhux għall-burka, mhux għal dak għal kollox. Ma tistax. Dik hija l-liġi tagħna, il-liġi għandha dak kien hemm każ fil-Qorti Ewropea illi wkoll intrebaħ minn min kien qed jgħid hemm bżonn illi kulħadd juri wiċċu. Aħna llum qegħdin ngħixu fi żmien fejn għandna kull fejn tmur CCTVs. Nistgħu inneħħuhom kollha dan għax nassumu jinqala xi ħaġa x'imkien xi serqa ġo xi supermarket biex insemmi eżempju żgħar jew xi qtil jew xi dan. Inti l-ewwel ħaġa li jagħmlu l-pulizija jmorru jġibu CCTV. Jekk għandek persuna bwiċċa motti għax libsa xkora jew libsa burka. Għal xejn qiegħda is-CCTV. Mela jiena għalfej għandi bniedma li ġiet tkellimni ngħidilha ikxef wiċċek. Għandha tkun wiċċa mikxuf. Imma inti għax tritek inti. Le, mhux għax irritek. Le, mhux għaddejja. Ni soċjetà miftuħa, soċjetà fejn inti trid l-integrazzjoni, fejn trid in-nies jikkomunikaw, għandu jkun hemm illi kulħadd juri wiċċu nerġa' ngħidlek. Dik hija l-liġi tagħna. Imma l-liġi tista' tinbidel, biddil ħafna liġijiet. Eżatt, anzi, li tinsaħħaħha dik il-liġi mhix inbiddilha. Ekku għalhekk biex tindaħal u tgħidilha tilbiżi. Se talaqa ġewwa di Maltija. Mhux vera, dik hija skuża li qed jgħidu se jingħalqu ġewwa għax iridu huma se jingħalqu hawn ħafna Musulmani. L-Amnesty International nista' nurikaw qed tgħid li hija kontra drittijiet tal-bniedem. Jiena ma naqbilx. Iva, u jiena semmejtlek il-Qorti Ewropea. Il-Human Rights Watch. Sewa, u l-Qorti Ewropea mhix tal-Human Rights ukoll. Il-kwistjoni tal-burka mhux vera kwistjoni tal-burka. Di kwistjoni għax jiena setat kienet soru. Ngħidilha sor ma tistax tagħti wiċċek fis-soċjetà tagħna. Ma tistax. La jien, la int, ħadd ma jista' jagħti wiċċu. Speċjalment fiċ-ċirkostanzi li qed ngħixu bħalissa. Jiena naf illi jien għandi dritt
bil-liġijiet umani, bħal mandu dritt kulħadd, bħal mandu dritt kull min jasal Malta. Sekonda. Li jiena niprattika r-reliġjon tiegħi. Li jiena nitkellem fuq ir-reliġjon tiegħi. Mhux fuq hekk qed nitkellmu. Għandekx dritt tatti wiċċek fil-pubbliku. U għandi dritt. M'għandekx dritt tatti U għandi wiċċek dritt fil-pubbliku. għall-awtonomità li niddeċidi jien. Dritt tatti wiċċek fil-pubbliku. La jekk inti musulmana, la jekk inti soru tal-Knisja Kattolika, la jekk inti taoista, la jekk inċint ma tistax tatti wiċċek fil-pubbliku. Ok, mela. Kellu, li minti ma tifimx li vera inti meta xaħat tkun għaddejja u ma nafx minn int jista' jkun li tkun vera kriminali jew tista' tkun taħdik il-burk hemm xaħat illi bezza jew li jagħmel kriminalità. Ok, jiena bħala il-każ ta' kif tkellmet is-Sinjura Dalli fuq security threat meta ħarġet l-ewwel darba din l-issue, nifhem li jista' jkun hemm sospett għax minix qed nikxef l-iktar ħaġa li turi minn inti il-wiċċ. Imma nistgħu għall-argument nirranġaw il-liġi, nirranġaw is-sistema biex jiena nkun reġistrata. Iva, għal-xiex le? Għal-xiex le? Aħna nakkomodaw il-minoranzi fil-pajis tagħna, aħna rridu. Inti qiegħda f'dal-pajjiż. Għadek kemm ktib titra. Għandna lil Xanaja hawnhekk illi meta kellek kemm kellek? 6, 7. Meta kellek 7 years kienet l-iskola u xek? Kont l-iskola? Ta' 6-7. Tiġa kont qed tħoss li inti m'intix tifel? Ifhimni, kont inħoss anke qabel. Anke qabel? Kont naf, kont naf minn kif bdejt nisfarfar u nilab u hekk maħuti. Fimt qegħdin two girls u one boy ġifieri nilab moħħti. Fimt, u nixtieq ngħid lilek, fimt, inti qed li ikollok choice xi talmu tfal. Jien fl-iskola ma kellix choice li rid nara l-Tom and Kate. Peter and Jane. Laqas biss tinteressa dik l-istorja jien. Kelli choice nażel li rrid nara jien fuq il-ktieb. Ma kellix. Ma x'kien jiġri għax ma kontx tara dan l-affarijiet? Fiex affettwa, le. Fiex affettwa, fil-fatt. X'affettwatek? Illum qed tgħix li jint u proset, jien ngħidlek proset. Le, ngħidlek proset. Jien ngħidlek proset. Għaliex fl-iskola x'kien jiġri? Fl-iskola kienu jiġru ħafna affarijiet, bullying, anka swat, jarmulek il-lunch. Kienu jaraw affeminata. Eżatt, jina kont boy, ma xorta kont effeminata. Ekku, kien rakkuntat li per eżempju kien taqbad il-pitazz roza u xek. Per eżempju kien jgħidin namlu pitazz li tidu intom u kont nħu il-kaver roza. Jina nikkondanna dawn l-affarijiet. Kif jiġu qasmu l-pitazz, iwadbuħ minn nofs il-klassi il-pitazz. Jina nikkondanna Is-sawtet il-mara ġifieri. Jina nikkondanna, ħana ċara di. Jina nikkondanna dawn l-affarijiet. Imma indri, m'għandix du. Ara żomm, ħana mela ċara, m'għandix dubju tikkundanna u m'għandek problema bihom xejn, nafek biżejjed. Mhux dak il-punt. Il-punt imma hu li din it-tifel ta' dak iż-żmien li issa hija tfajla, dak tifel kienet iħożza l-affarijiet. Ma kellu xejn fl-iskola li jispjegalu x'kienet jiġri ġo fih. Law u laqas sħabu. Dik il-problema. Issa, x'se nagħmlu allura? Intom qed taħsbu forsi anke li daw il-kodba jistgħu jibdluhom, jagħmluhom pereżempju. Le, inti le. Ifim, mhux qed ngħid li jibdluhom, però jista' jkun hemm li jkun hemm każi fejn bniedem jitħajjar iva. Nemmen li jitħajjar. Ejja mela. Jitħajjar. Ejja, tippruva f'ħajtek, tippruva f'ħajtek. Li bniedem iħobb raġel ieħor jew li mara tħobb mara oħra. Ma tistax, nibda nallima ġifieri di, nibda nitfaħħa fil-kurrikulum. U nipprova mara nħobb mara oħra. Le, imma nitfaħħa fil-kurrikulum di. U nixtieq, irrid ngħid oħra, l-allima, jafu jgħalmuh dak tip. Ok, dik hija xi ħaġa. Ġifieri inti qed tgħid li bil-ktieb ma nistax insir gay meta nkun żgħar jew insir transgender. Għax hemmhekk ħanerġgħu magħlu diskursata li inna nagħmlu li inti ma ssirx gay, ma ssirx transgender, imma inti titwielet hekk. Allura meta din ngħidu li aħna għax qed naqraw ktieb jew jiġilna xi ħaġa f'ħajjitna, aħna ħanibdlu l-ġeneru tagħna jew l-orientazzjoni sesswali tagħna, qed nerġgħu waqgħu argument li issa mxejna ħafna fuq. Ok, mela, qabel ma nkomplu d-diskwila. Illum għandha 7 snin. Sa sentejn ilu, Willa kienet Will. Kienet tifla msakra ġo ġisem ta' tifel. James missiera. Willa twildet tifel. Meta twildet Willa kienet imwilda tifel. U aħna trattajnija ta' boy,
bħal kull boj ieħor, kull tarbi oħra. U bdiet tikber iżjed u iżjed. Bdiet torina li għandha il-karattru tagħha. U bdiet torina li fil-fatt mhijiex boj. Wela fil-fatt hija girl. Willa, f'ġisem ta' tifel ta' 3 snin, kienet tiġa tagħmel affarijiet tal-girls. Tgħidilna omma Becky. When we went to shops, it was asking for pink sparkly clothes, dolls, the pink bucket for the beach. It was all those kind of ways. And when it's very young, you think maybe it's a phase. You don't act very quickly on just those signs, but it was very young, from the beginning, from who she was. Omma tinrakonta li bħala tifel fil-ħanut Willa tinsisti li titsandli roża tal-girls. U omma qalba maqsuma tgħidilha le. There was this pair of pink sparkly sandals. I will never forget them. And she was like, I want these, please. And my friend was like, oh, maybe it's not good. And we couldn't let her have these shoes. We felt we couldn't let her have these shoes. And so I didn't. And it's probably the most heartbreaking thing I've ever done because she was so distraught. She was so upset. She went into a panic attack, everything. It wasn't just, oh, I want it, She wasn't a child that lacked for anything, but these were things she needed. She needed them because when they're so very young, that's the only way they can show the world, present themselves to the world, how they feel, in what toys they play with, in what clothes they choose. So yes, she was utterly distraught. She barely spoke all the way home. She was just utterly distraught. How I got her out the shop, I don't know. It was a tremendous stress, and now I know what a trauma it was for her, and that's just one incident. Tgħidilna li Willa ma rridix toħroġ mid-dar libsa ta' tifel. I had a child that had anxiety, always terrible tantrums, so upset all the time, didn't want to leave the house. She had problems talking to other children. She had no confidence. She barely spoke at school. Omma tgħidilna li għamlet żmien tipprova twaqqafha milli tkun tifla. And I went through a time of not letting her, of trying to be very strict, of stopping her. And to be honest, that just made it stronger. Darba qaltilna li hija mhijiex boy, però hija girl. Meta qaltilhom kellha 5 snin. Ifhimni meta qaltilna żatt kienet kellha 5. U meta bdiet torina li paspiċi ċertu l-bies u hekk tixtieq tilbishom ħallejnija tilbishom id-dar għax paspiċi kellna nkunu responsabbli wkoll. And when I let her dress as a girl for the first time indoors, just to let her try, I saw all the rage, all the anger, all the frustration I'd seen in her before. It just went. She just went. And she said to me, I feel calm now. And that was it. That's it for me. That was the beginning of, this is what it is. This is what we need to do. Però mbagħad kien hemm żmien meta ma kienx biżżejjed li tilbes tal-affarijiet id-darbis. U xtaqt li toħroġ u turi lid-dinja hi min hi. U konna diġà paspiċi kellha isem ta' girl għax ma kienx tixtieq tkun isimha Billy jew Will. Xtaqt tkun Willa. Hekk kif Willa ġiet biex tibda toħroġ barra libsa ta' tifla, il-ġenituri tagħha ħassew li għandhom jafżaw lil ġirien. Ma sibt l-ebda objection ta' xejn. Kulħadd kien very accepting u kien għalina kienet grazzja li għandna nies madwarna li huma tant acceptable għal Willa, because that's who she really is. Willa issa hija tifla għal kulħadd. Willa tinsisti li ma tibqax tmur l-iskola bl-uniformi ta' tifel. Ma kienx faċli. Konna paċenzjużi, stennejna, fimnihom illi din mhijiex xi ħaġa li għaddew minnha qabel, ma fimnihomx li hija xi ħaġa ħażina, ma kienitx xi ħaġa ħażina, però di hija xi ħaġa li ma kellhomx esperjenza fiha. U kienet diffiċli għalihom u kienet diffiċli għalina wkoll. U paspiċi kellna
navvanzaw fl-imkien, pero ma waqafniex, ma stajniex nifqu, we could not give up. Omma tirrakkonta kif kienet imbeżza l-ewwel darba li Willa marret l-iskola bl-uniformi ta' tifla. Terrified. I felt terrified. I'm going to be honest, I'm a very cautious person, and she's my baby. There's no stronger feeling than the need of a mother to protect her children. And I wasn't worried for her. I knew finally she was happy. She felt good about herself, but I was scared what she'd go through. I was scared what we would go through, even as a family. I was nervous, and it was probably showing on my face. And she came up to me and she said, "Mum, don't worry, you're doing the right thing. These are the happiest days of my life, and I'll always love you for them." And it was those moments that gave me strength. I didn't have the strength, but her strength gave me it. It's so essential. It's part of their education as human beings, you know, to love and to understand and to accept everyone in their differences. And to not make them feel, oh, there's something, you know, different, just show them compassion, but to celebrate them. Imma Willa ta' 6 snin kienet għadha żgħira wisq. Anzi, inħossni onorat li għandi tifla ta' 5 snin u qalt li ta' 5 snin, mhux stennit sakemm kellha 18. I kellha tkun min hi. U tfulija importanti għalik u għalija u għalija wkoll. Willa kellha jkollha tfulija ta' girl illi għandha dritt għalih. U meta aħna kellna any doubt fuq li konna tnamlu dak semmejna ġo moħħna. Willa ma tistax tikber u tgħid ommi u missier ma ċċettawniex. Ma stajniex ikollna dak id-dubju. Kellna nħalluha tkun it-tifla li u gburi. Illum għandi bil-Willa u għandi relazzjoni inkredibbli magħha. Għax meta kienet għadha ġo xorta u kienet għadha taħt dik il-maskra ta' boy, ma stajtx norqod bija nnifsi li għamilta dik il-ħaġa. Kelli nejna fit-transition tagħha. Illum Willa kitbet ktieb dwar l-istorja tagħha. Ktieb għat-tfal l-oħra. Basically, Willa wanted to write her own story down. From a child, for children. You know, this is the important thing. To write something from a child's point of view that children can understand, but also educates the parents as well. Dan huwa s-sandli roża li ridet Willa. Omma tgħidilna li l-ktieb u l-kodba l-oħra jservu biex binta tkun aċċettata. Biex it-tfal u l-ġenituri kollha jifhmu aħjar. If you don't allow your child to be educated in this, you're allowing them to one day perhaps be unkind. That's what it comes down to. You're allowing them to perhaps be bullies, be people that could make my child's life hell. Għalija l-kodba huma importanti ħafna. M'hemmx Willa f'kull klassi, però dawn il-kodba huma importanti biex tallem. Mhux għax kull tifel jew tifla ħajkunu transgender jew gays, imma kważi kulħadd ħajiltaqa' ma' dawn in-nies. Kodba, dawn il-kodba, James, ma nafx ta' dokument. Palmet fil-feature. Il-kodba huma importanti, huma parti mill-edukazzjoni ta' kull tifel u tifla għaliex jalmuk taċċetta nies differenti. Ma tiqafx b'gays u transgenders, jekk inti tallimhom li hemm nies differenti minnek f'dawk l-affarijiet fundamentali, taċċetta kol bniedem li hawn. Okay, mela. Ara, l-ewwel nett jien irrid li l-iskola huwa l-post fejn qegħdin niffurmaw b'mod edukattiv, b'mod morali l-tfal. Inkluż l-idea ta' soċjetà li titratta lil kulħadd bħala persuni, bħala bnedmin u lesta tinkludi l-kulħadd. Jekk dik l-idea u dawk l-ideali u dawk il-valuri li għalija huma umani u huma nsara wkoll, ma tagħmilhomx fl-iskola, fejn trid tagħmilhom? U allura
Ma jistax ikun li aħna naċċettaw li dawn il-persuni għal snin twal għal sekli tqisu bħala kriminali jew nies morda. Nibqgħu hekk, jiġifieri biex ikonna idea ta' li aħna soċjetà ta' aħwa. Trid tagħmilha il-kotba huma mezz biex titkellem anke fuq dawn l-affarijiet u ħasra il-kontroversja inqalet min nies li qas jafux fihom il-kotba. U allura bnew mostri fihom, daw dal-mostri ma jeżistux mela jien għandi x'interess nagħmel ħsara lit-tfal. Id-dritt li għandu ġenitur li jkun involut fl-edukazzjoni ta' tfal jingħatalu wkoll fit-tfassil tal-kurrikulum. Ġifieri l-kurrikulum illi nħareġ fl-2012 l-aħħar edizzjoni kien involva l kulħadd. U dan huwa ċar. It-tfal tagħna huma intitolati biex ikollhom suċċess fil-ħajja tagħhom illi jirċievu edukazzjoni fejn tiċċelebra d-diversità u speċifikament isemmi anke l-orjentazzjoni sesswali. Jiġifieri id-dritt aħna m'għandniex id-dritt bħala ġenituri illi nċaħdu din l-edukazzjoni lit-tfal tagħna. Għandna dritt li nkunu involuti fl-edukazzjoni tat-tfal tagħna, imma mhux li nċaħduhom dak li huma intitolat għalihom. Feta kompli. Misser ħallu l-wila tifla, Peppi, u tibqa tifla l-dejjem, mhux il-ħin kollu nfakru għali kienet tifla. Dik il-problema, wila ħatkun il-ħaruf tas-sagrifiċċju li ħatamel ħajjita kollha tirrakkonta li twildet tifel. Dik qed nipprova ngħid, issa tifla, is-setjata xanaja. Inti, mara xanaja. Sal-mewt. Għalija iva. Sal-mewt. Għal ċertu nies minix. Dik li ma nista' Il-kotba jkun hemm biex jintużaw mill-għalliema li jkunu jridu jagħmlu din l-edukazzjoni li wara kollox diġà mħabbra fil-politika tagħna mibnija fuq il-valuri tal-inklużjoni u d-diversità jinstemaw kliem kbir dan li kull ma jfissru li naċċettaw li t-tfal kollha huma min huma kif huma u nofrulhom spazju fl-iskola. Jekk ma nagħmlux hekk inkun qed nissugraw li nkomplu tfal li huma differenti inwarbuhom mill-familja mill-iskola u mhux tab xejn li fost l-iktar adolescenti li jkommettu suwiċidi huma dawk li jiġu mwarba mill-familja u mill-iskola. Jien ma jridx ikolli fuqi il-ħtija li b'xi mod jew ieħor l-iskejjel tagħna mhumiex umani biżejjed biex tfal differenti jiġu aċċettati bħala umani. L-istess hemm riċerka oħra turi meta l-ħbieb u l-raba jaċċettaw il-persuna. Għalhekk importanti li nedukaw u għalhekk importanti nibqgħu nitkellmu fuq dal-affarijiet biex nitalmu li meta n-nies huma differenti minna m'għandniex li niġġudikawhom u kultant sforz li ma nafux ir-realtà x'inhi hemmhekk aħna qegħdin niġġudikaw il-ħadd ieħor. Nippuntaw subajna u ngħaddu l-kummenti. Se jkollna nif ħaġa għaliex pereżempju fuq editorjal li għamilt jiena kien hemm xi ħadd min issa ngħid ismu, però kien hemm xi ħadd illi kiteb nistgħu nuruh ġifieri il-kumment kiteb qal illi jiena għax naqbel mal-kotba ktibt jiena ħaqni l-electric chair. Ħaqni l-mewt ġifieri. Issa jiena ma jimpurtax jgħidu xi jgħidu m'hemmx tagħmel. Però jien tħalt fil-wola u fil-mafx jgħidulu għajd li xajdulu, fil-profile tal-persuna. U meta tħalt fil-profile tal-persuna, araw il-profile ta' dal-persuna. Hitler. Allura issa se nagħmlu dal-raġel li tfal tiegħu għandu dritt li meta il-PSD lesson tibda tallimhom it-tolleranza li mħabbar ħadd ieħor jgħidulhom le ta' jiena ma' Hitler, jiena bħal tal-Ġus irid nagħmlilhom il-min mhux bħal tagħna u noħorġuh mill-klassi. Aħsbu ftit kemm aħna ġenituri għandna fil-fatt dritt noħorġu tfal tagħna mill-klassi. Kunu ma kommen f'din ieħor. Ma rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lejla iċ-ċogim. Il-kelma ċogim hija abbreviazzjoni li tfisser Commonwealth Heads of Government Meeting. Li xintejda hekk Commonwealth Heads of Government Meeting tinstema xi ħaġa vera tajba u vera bis-sens li potenzjalment tista' tagħmel ħafna ġid u tbiddel id-dinja l-aħjar. Imma li xintaqbad l-abbreviazzjoni tagħha u tipprova tippronunzja ċogim tinstema qisha ditta ta' ċungam tal-qamel illi x'in titfgħu fħalqek ikun diġà tilef it-toma. Il-Commonwealth huwa avveniment kbir li jsir kull sentejn u li jsir biex ilaqqa' aktar minn 50 kap ta' stat li darba kienu taħt l-Ingliżi, li kienu taħt ir-Reġina Ingliża. Huma jgħidu li jagħmluh biex ilaqqgħu l-pajjiżi tal-Commonwealth u jaqduhom flimkien, imma fil-verità jagħmluhom biex ir-Reġina tal-Ingilterra tħossha tajjeb u tħossha li qed għandha l-poter fuq nofs id-dinja kif kellha darba. Dik hija l-istorja tal-Commonwealth, dik hija l-istorja taċ-ċogiem full stop tafu kull mandkom tafu. Storja ħelwa li bħalissa qed tiġi tiswa dal-pajjiż xi 7 miljun euro.
b'7 miljun euro konna niftu fabrika żgħira ta' chewing-gum, nibdew nipproduċu chewing-gum tal-qamel jismu Chogim, nesportawh u naqilgħu aktar flus. Insomma, dil-ġimgħa tħabbar il-programm tal-attivitajiet ewlenin u ċerimonjali ta' Chogim. U hemm xi affarijiet li aħna għadna ma nistgħux nifhmu eżatt x'inhuma. Pereżempju, l-attività fejn Kamilla sejra fl-iskola primarja ta' Żejtun tagħmel storytelling li tfal f'ġurnata meta l-iskejjel kollha ta' Malta se jkunu magħluqin u fl-istess ġurnata fejn it-tfal kollha ta' Malta se jkunu qegħdin id-dar. Xi ħaġa oħra ma nistgħux nifhmu hija r-riċeviment li qed jissejjaħ riċeviment għad unur il-poplu Malti. Issa aħna fittixna dwar dan ir-riċeviment u sina nafu li dan se jkunu mistednin għalih ir-reġina, il-familja tagħha, il-gbarat kollha li se jkunu Malta Chogim, però għar-riċeviment għad unur il-poplu Malti ħadd mill-poplu Malti mhu mistieden. Bażikament ishom qed jgħidulek ħanagħmlulek parti sabiħ, parti lussus, se nagħmlulek il-kejk, se naqsmuh, se nġibulek ir-rigali, se nkantawlek happy birthday, imma inti m'intix mistieden, jekk tersaq lemna arrestawk, titħallsilna lih u ħalli lilna nieħdu gost għalik. Il-puntu li dawn il-pajjiżi kollha li jiltaqgħu biex jiċċelebraw il-Commonwealth fiċ-Chogim kienu jagħmlu sens jiltaqgħu kieku għadhom taħt l-Ingliżi. Imma issa li m'għadhomx taħt l-Ingliżi, ħafna minnhom ma tagħmilx sens li jiltaqgħu. Minn Malta pereżempju. Malta huwa pajjiż demokratiku bil-libertà tal-espressjoni li fiha għandek id-dritt tgħid li trid. Dan huwa pajjiż fejn live fuq television fuq il-programm Temi Bezzina tista' ċempillu tgħidlu li trid kull ma jkollok fuq l-istonku tiegħek u jgħidlek li jrid. U aħna nirringrazzjawk tal-li inti ignorant issa telefonata oħra 2-1-16 ma fim xejn, propju qed taqbel ma dak li qed ngħid jien. Kemm inti kretin, għax vera int kretin. Jiena la oppożizzjoni u laqas gvern ma jippurtani, sewwa. U l-poplu kollu jafu dan. 2-1-6-6-8-8-8. Issa sur ċuċ, aqta daqxej il-telefonati, il-għarix minti qed tifhem xejn qegħdin ngħidu. Minnu fil-gvern issa mhux il-Partit Laburista. Mela ilmi mhux tikkritika trid tgħid affarijiet li qed iweġġgħu lill-poplu. U ma nistax insemmi 20 eżempju min għandu intelligenza mhux bħalek ta' li tidher li m'għandekx l-ebda forma ta' intelligenza, piżellu mill-gbarnet inti. Ma min għandu ftit intelligenza jifhem li għandna qegħdin nagħtu eżempji biex nibnu fuq dawk l-eżempji. Issa għandek xi ħaġa fuq l-istonku mur ta' fejn għandek tmur u neħħiha hemmhekk. Issa għandna t-telefon għax irridu nkomplu bil-programm.